Freddy, merħba. U bl-ispiji ta' kulħadd bl-ispiji u dan jkunu jafu ma ħajoqgħod fuq u kollox. Raskol weġi fit-taxdirek Malta. Sab lil dan, għallu jekk isib lil Freddy Portelli, għallu ntik 20 lira kienet 4 ġimgħat pagu. Għallu x'ma nsibulekx. Ġintej, eċ ħajja ta' tipika ta' rockstar. Ejja, maħna dan bil-paga konna, ma konniex id-din rockstar sax kanna l-kontrat bil-paga. U r-rekordjajna ant il-Beatles, aħna bl-apparat tagħhom selfunna l-apparat. Ħanaslu għal dawk l-ister kollha, ma jinteressani il-bidu ta' traġett mużikali tiegħek. Biex x'ġibdek li? Kollha mtajrin kont. Tajrin number one, Għaxuma il-flus, il-PRS tiġborhom Il-PRS mill-istabbilimenti kollha li doqqu. Mill-liċenzji u għandhom jiġifieri l-investigaturi għaf jiġu jgħidu l għandek permess inti biex id-diski għawent. Nirridafaw najdu kemm għal-baz. Mill-wahda neħibu t-nejn. Nifmux dwar x'qadrednu. Nistaqsu kifu x'fatta u fejn. Il-Parti Staġġar! Fuq il-Parti Staġġar! Mela, tlaqna? L-investigaturi għaf jiġu jgħidu l għandek permess inti biex id-diski għawent. Tifhem? U Għada, ġviri di għada, dis-sistema għada. Issa ngħidlek kif saret. U tfottejna naqra kif saret. U dan insomma, irnexxieli jiena tal-lajta 20%. U sabuni jinxi, dawna u xejdu la kompożur u rċiva, u l-lista għallu kemm irċivejna, għallulhom, għallulhom Freddy tellaħħa, għax iġġielu tal-lawa ta' 20%. Ġifieri konna ħalsu 10,000, konna nieħdu 200. Un tal-lajta tajjeb. U tħallas somma sawwa kienet Malta. U naralhom dik. U dan, dink li bat li e-mail. U bat la reply u kien hemm tagħhom. U sif għalulu take care of Freddy Portelli because he's a very, very, very important person. Għat ma l-issiżjed nafasom u bdejt nafasom u bdejt nirċievi għarġajt u l-kompozituri bdew jirċievu bis-saħħa tiegħi ta' tal-lajta. Mbagħad bida jgħaddi żmien. Da l-imsnin qed ngħidu 80 immaġna. Għaxhom mbagħad kelli l-Black Train u tifhem il-Black Train konna ħriġna ħafna diski il-Black Train. Kella ħafna diski kien jagħmlu hit parade book mill-ewwel titla l-ewwel post. U kienu il-hit parade kienu jdoqquh u kienu joħorġu fuq il-gazzetti u kont naqtagħhom u kont nibathom mal-formuli tiegħek. U kienu jarawni dejjem l-ewwel post uffiċjali. Tifhem? U tant kelli jisem jien qawwi. Pereżempju l-Tony Sant tafu int il-Tony Sant? Ija, dal-għodu kon fuq il-telefon miegħu Stjan. Dak kien ilu jipprova biex jidħol membru ma nafx kemm. U qed jgħid, għattu inti kif indaħlek għatlu fuq biċċa karta. Bat karta għattulhom dan irridu membru jien. Ħanejdlek kemm kont stmat. Ba Tony Sant kif Tony Sant kien idoqq ukoll? Kiteb u jikteb ukoll dak. Dak bravu ta' Jiena nafu l-iktar nafu bħala ġurnalistu akademiku fil-qasam tal-mużika, dak il-kelma poddata u ħareġ biha. U għalli li niprofa għalli u rikmandawna għatlu jena għatlu taf kif indaħlek għatlu bicċa karta. Bicċa karta ktibtilu u batti. Wara ftit, batti għalli taf li daħluni, għax batti li għalli kem kont stmat. Kont stmat tala, u għadni sallum ta' stmat maħħom. Ibnissa ġara, ivvintaw bicċa xol. Istja, kull diska li tindaq jaqbduwa. U trid tirreġistra inti, trid tirreġistra. Id-diska tirrekordjaw u tibatilhom il-dik tagħhom, hemm way kif tirreġistra. U kbek tindaq. U issa id-disk ġok islaw illum mhumiex bħal dawk li ħaqtin kienu japprezzaw id-diski Maltin. Kien hemm pereżempju Norman Hamilton kien idoq diski Maltin, Vincent Cherry kien idoq diski Mario Laus, John Catania kienu jdoqqu, kienet epoka ta' diski Maltin, il-jukeboxes u kienu jdoqqu ħafna. Allura jien istja kelli fuq niġġielet. Mhux hekk? Issa ma ftit indaqqu disġi. U
indunajt, għaddin ħata, għadħan iġu 10% jien, għax jien nikkalkula mbatta, jien nikkalkula ma jfallilix. U għatta f'xnamel għatt inkellem il-Prim Ministru. U ċempilt il-Gonzi kien Prim Ministru, għatlu li tinkellmek. Ejja. U mort, kellu digolazzjoni tal-tajjarom mill-ewwel. U għalli għalli trattimi. Għatlu ħanejdlek, għalli ġara, għatlu li tinkellmek fuq il-PRS. Għatlu dik kont iġġilit jena u tal-lajta 20%, għatlu issa disġok islaw mux idoqqu diski Maltin, għatlu qed jimmarkawhom, għatlu ma nista' nagħmel xejn, ma nistax niġġieled. Għalli xirrit nagħmel, għatlu nagħmlu bħal ma jagħmlu barra. Għatlu per eżempju l-Kanada bil-liġi kull 3 diski trid tiddoq waħda Maltija. għatlu jien mhux Anka Franza l-istess. għatlu mhux sammurek, għatlu minn tal-inqas, għatlu mqarb waħda minn kull 5. Għatlu int ma tafx, għalli fehmni xin għatlu l-PRS għatlu nħallsu dak iż-żmien konna nħallsu xi fis-sena għandikun xi miljuni għandikun, għatlu għalkemm qegħdin nitilfu. Għatlu din ħataqa 10%, għatlu mhux se nagħmlu xi ħaġa. Għalli nagħmluha. L-imsnin kienu daw. Fl-aħħar istrabel spiċċaw, Gonzi. Għax din dal-aħħar għamlu. 2012. Ejsu fl-aħħar tiegħu gon. Kif mort indar ċempilli wieħed xallu għallit kontant il-Prim Ministru għatlu iwa. Għalli ċempilli ta' għalli biex nintaqgħu, għalli mal-PRS u dan kien wieħed Percy kien naqraw. Martin Ta' Percy. parsa ħabib miegħi imma Dak kien manager tiegħi jew kull. batlu email oħra dak murejtu xejn. Li ta' parsi tiegħi ndunajt għat battu tajjeb number 1. Żalqitlu email oħra. Insomma. Imma ma stajt nagħmel xejn miegħu għax issa ma jxidoqqu diski Maltin bil-proportion qed jimxu. U għalhekk mort għandu jiena, għatlu mhux inti doqqu, għatlu ħataqa 10%. U ġiet l-elezzjoni u spiċċa kollox. U tella Joseph Muscat. U jiena għala bibi u ċempilt il-Joseph Muscat. Għatlu Joseph, għatlu ħanejdlek, għatlu jiena, għatlu kekku hekk, għatlu mort għand Gonzi, għatlu kien ħajamel din. Insomma, għatlu rridek tiċċekkja għalli naqra waħda. Kemm għatlu ċekkja għalli mal-PRS inti. Għatlu ħalkunem, għatlu għejdli kemm ħata għatlu għax qed naħseb li ħata 10%. Għaddaw jim ċempel għalli 7% waqt. Għara kemm netilfu flus ta' ma sar xejn. U għallu issa brodu l-PRS. Stja, jiena fl-istess żmien kienet ikoll l-istess taħdida ma' wieħed ċertu Simon Lumsden. Martin Percy miet ta' tafli miet. Naf li meti. Jikont pjuttost. Dak dejja kien joqgħod ta' kont immur għandu. Xemxija dak kien joqgħod. Ija kont immur għandu. Dak il-tqajt miegħu, dak għamil ħabta kien inkelli band kien jisma' Six Symphony u kien għamil nasib xi sentej kien il-manager tagħna. Dak għandu t-tifel tiegħu Daniel Percy għandu. Ija għandu t-tifel hija wkoll. Proġett interessanti jismu Globus. It-tifel tiegħu kien engineer fuq ħafna silted hits, ġifieri. Ija x'kien isemmaħħom li jien kont immur hemm għandu l-uffiċċju. L-uffiċċju tiegħu qatt ma wert le. Mhux l-uffiċċju, il-flet tiegħu, ix-xemxija. U le dak iż-żmien kien il-melliħa ħdejja. Il-mistra, jiena il-mistra niftakru fuq dik hemm dik l-olja u kien qisu f'dik il-kantoniera tagħti fuq il-wiet. Hemmhekk. Jiena hemmhekk niftakru. Beler hemm xejdulu, Beler hemm xi ħaġa, Beler. Sejx kien jgħidu. Nsejt kienu għax kien jiġi spissandi u għalli issa għalli ndaħlu diski tijak fil-Spotify għalli namlu għom fil-mkien u għamilom jiġifieri, għabbat babdejt nisma bieħ xejn. Ma smat bieħ xejn. Darba t-nara li miet, għattara miet dan jena, darba ċempirtlu ma rispondinix, fessoltu, hi mate, jgħamil, hi mate, kif jgħamil. Miet dan, insomma. Milux tali meċi. Le, milux. Forsi sentej. Ta' biex mit bil-Covid jew. Le. Astruza l-affari. Imma l-irtnajlek, l-għol, jien kienet fl-istess żmien, jiena kelli band namlu hip-hop bil-Malti. U kont mor tajt silta l-Bay Radio dak iż-żmien. U kienem ċertu għed Simon Lumsden, ma xaqx il-tajt miegħu da. Xi skoċċisi u xi ħaġek. Kien antipatku għal-alla kien. Għamel ħabta kien fuq il-Radio Malta u koll. Kien il-Magic.
Kien il-Magic da Simon Lamb. Issa taf la U li għalli da għalla barra spiex ta' minn ix-xwet f'xi super patriot, imma għalli spiex ta' the Maltese language u it's not really. Pero tej kien idoq dak. Ma fuq il-bej ma kienx tam. Le fuq il-bej. Reċentament naħseb l-ewwel ħaġa li daqqew bil-Malti qabli tal-lapes naħseb l-ewwel affarijiet li daqqew ta' Travelers. Le ma tiegħi mhux li tiegħi kien idoq diski li kont nikteb bl-Ingliż. Le, anke bl-Ingliż kienu doqqu li ma meta mbagħad bdejt nagħmel ħwejjeġ bil-Malti kienu rrifjutaw doqqhom purament bil-Malti. Il-bej ma kienx hemm Carlo Borġmanaċi wkoll? Le, dak XFM, Carlo Borġmanaċi. Ma kien bej. Le. Għamel ħabta kien bej. Kien? Ilu ħafna. Għama għotnejt xejn, għama xejn. U le, ejt. Skont il-link din ju. Kien il-bej, ma ftakrux. Kien il-bej, jitnejlak għax kelli kustjoni miegħu jien. Jien kelli kustjoni miegħu. U le l-ħila mhux sabiħa. Aħjar. Allura isma' Fre, minn daw l-affarijiet kollha qed issemmi, speċa bej il-popolarità, il-fatt li kellek daw l-avventuri kollha li rajt l-Amerika, rajt il-Ġermanja, dort id-dinja, mort Abbey Road, għamilt il-flus, speċa lim parti ta' din l-avventura kollha l-iktar li joġbitek? Tant kien hemm kollha tajbin. Għax manka Malta kien hawnhekk kien ikollu u barra kien kbiru. U mbagħad tintilef għax tibda tiftakar f'dik u meta konnem, u meta mornem, u meta għamilnek. Ma minn daw it-tlet affarijiet, ma kif ikolli nkalek il-flus, l-avventuri, jew il-ħolqien tal-mużika stess. Lim l-iktar kienu jappellawlek? Għax l-aħseb jiena mbagħad meta kelli l-Black Train. Meta kelli l-Black Train u ħriġna ħafna diski. Ġrejna wkoll, il-Black Train sifirna wkoll u l-Kanada u l-Ingilterra. U darba konna l-Ingilterra, il-Black Train. Ħanajlek storja oħra, ħanajlek xarmi. Jien l-ikbar 3 kumpaniji tad-diski tad-dinja, it-tlieta, wieħed biss ma tajjartu xina tal-Apple. Tal-Apple biss ma tajjartu xin, għax imbagħad kien hemm l-Atlantic Records. L-Atlantic Records kienet kbira number 1, nissejjek istorja. U għattalom kif għedinaw, għattalom eja kien hemm studio, kien tajjeb, għattalom eja nikruħ mux u għali. Għattalom il-rekordju ftit. Fejn da? Konna għedin Sussex, Worthing. Kien hemm, u għattalom eja nirrekordju, konti kreħ bissija dan. Għattalom eja nikruħ, għattalom eja nirrekordju ftit diski bil-Malti. Għattalom ħalli intuwom, ħalli diski Malti nġibuhom il-qoddiemu. U r-rekordjajna xaba diski. U kien fadal. Għalfej kien jinteressak li ġib id-diski Maltin il-qoddim? Għax jena nħobb il-lingwa Malti u dak li u Malti nħobbu ħafna jien. Jien li zjed ħaġa li d-dejjaqni u tkissirni meta nara tfal li jitkellmu bl-Ingliż biss ma jitkellmux bil-Malti. Ma għandi kontraħat li jitkellem bl-Ingliż, amma tfal ma jafux jiġu jien it-tfal tiegħi għandhom ħafna ħbibda. Jiġu Missieru mommom Malti, laqqas jafu kelma waħda bil-Malti. T-tweġġani, jena l-lingwa Malti u Malta, għedin f'qalbi wisq ħanajdlek. Għattulom jħan l-musika Maltija. X'taħseb li jista' jsir biex dan il-fenomenu, għax mina naraħu kol bħalek, li tfal tagħna u li Maltin speċa u li ta' ġenituri li jitkellmu bil-Malti. Ma f'dawda ġenerazzjoni ta' wara ma jitkellmux kelma bil-Malti. Qed jagħmlu xi ħaġa, hemm xi programm jismu nħobb il-lingwa Maltija fuq it-television. Da l-aħħar rajt żewġ billboards, ma nafx rajtuhomx. Ejwa, X'qed insertuhom daw il-billboards ħobb il-Malti. Diki. Qed jaf x'inhu? Le? Ejja ma qed jagħmluh. Le qed jippruvaw jagħmlu xi ħaġa. Insomma, ġuġib li birra. Okay? Għaddina, tit waħda. X'inhi? Birra, lager. U ġib wieħed. Għamillu lager. Għamillu l-ud. Il-rekordjajna qabda diski bil-Malti. Uħriġnijom kollha ħitz kienu ta' dik bħal dik li ngħid waħdi u kollha kienu sbieħ u għamilna affett kbir ħassewh ir-recording u jiġifieri. U kien fadal jisu xi 20 minuta, għattilhom fadal 20 minuta, għattilhom għandi diska bl-Ingliż ta' jien.
Għattilhom kull marrit ma aħna t-tieta konna, għatlu ġew, għatlu kemm ngħidlek il-bass, il-chords u drummer, għatlu ngħidlek, għatlu l-bqija ħallu kollox fidejja. Ritim, kitarri u korijiet, għattilhom nagħmel kollox jien. U rrakordjajna song jisimha There'll Be Nobody, meta tkun ħatu spiċċa d-dinja. Cheers, friend. Cheers. Għazaxtek. U rrakordjajnija, u tistaġeb, din ħarġet, tal-ħarġeb, Strina ħarġet, għad nisemaw fl-għaxija. Konna għedin studio taf minn kien jirrakordja fih? Le, dik studio ieħor Yorkshire. Għaxina, jien taf kemm ġrejt intu. Yorkshire kien hemm waħda Kim Wilde kienet tirrakordja. Sa ngħidlek fuqix. U għattilhom għandi diska bl-Inglis, għattilhom fadal 20 minuta, għattilhom xort ħanħolsuhom, għattilhom. Nużawhom xejn. Għattilhom qed naqra qed tinfhem naqra drummer xirrid u l-bass. Ġifieri inti mingħajr ma tipprattika kont tħalt fl-istudio u ħataqbad tirreġistra. Din ma konniex irrehearsja, ma kienx ħsib ħan nirrekordja. Batt il-kitarra għamilna rehearsal dak il-ħinek, naqra b'ritim, għattilhom imbagħad il-ħallu fidejja, għattilhom li jdu hekk. U dak iż-żmien kelli dejja ħfif mhux bħallu wieħed tlaqqas nikkorda ma. Dik id-doq frenti. Imma stja għandi hawnhekk jista' xi niġi biex nikkordat u weġġaw Minn spaltek. Ma taħseb li għax kont iżomm ħafna idejk f'dik il-pożizzjoni. Tlaqta l-kitarra jien kelli speed fija. Ġejt mażetta id-dinja l-bikitini għax imweġġaqja t-strandi nerfaw u t-weġġani kedna. Ma fizjoterapija u għek provajt. Ija, nalla kien wieħed Inglisama, kien terapista tal-Arsenal, sax kienu ħajoperawni għalli li, għalli good boy tal-ħagġeb, gustus daqsek fiħert jitallem u fejjaqni, għalli ta' għamil xoperazzjoni għalli fejjaqni mar li l-uġieħ għallanqas, għax ma konx qed norqot, ma norqotx, torqot. Għalek minn fejt ġilu ġieħ? U bil-sforzi ju, leġ kont not nisforza idejja, jena għandi kont not nilab id-dar, per eżempju kont nissogra bidejja, per għandi nervatura foknalja nkompli nissikka wek. U jena idejja, taf kam għamil ħsara bidejja jen, Mercedes kollox għacċattela. Immuran tal-Mercedes għasħalli, kull manda għacċattela, kollox għacċatin. Insomma. U għattilom, rekordjajna fl-imkien, jien għamilt un-bad bdejt nibbildja bil-lead kitar u bdejt għamilt il-korriet bdejt namilom jena u l-ħarġet tal-ħagġeb di. Meta tajt il-korriet kont għamilom inti, biex ta' diġa kelkom il-fakulta li tamlu layering? Għax dan kien jirrekordja 16 track. Eżat, kelkom il-tracks, eżat. Kellu 2-inch tape. 2-inch tape, 16 track. L-echo kien, ma kienx modern, ta' kien għadu kellu plate kbira jek, kbira. U kellu jisu dik tal-vapuri jek, u minna jirrekollu kellu echo sabiħ Madonna tal-ħagġib. U flaxi għedin nisema. Silta x'kienet? 16 track. Le, silta li kont rekordjaċ kienet. There'll Be Nobody. Ma jkun hemm ħadd, għax kolħat it-jitlaq fit-tax pjaneti oħra jgħeda. Pjaneti oħra? Ġviri kien għafan ta' xjenza. Tibda bejzu drums biss u offbeat. Biss offbeat. Sama tibbat tibda tintela. Kan talna ritornel ħanuħdu għadeja? Zomma ġdik ħannara kifini dik tibda bax. There'll be no one around. Nibda bax, jinleħni bax. Issa ngħidlek. Umbat nibda, u fl-axħar umbat niġi għola għax jinn nilħaq ħafna għoli. Jinn nilħaq ħafna bax, nibqa nfaqqaw il-bax. U l-għoli nilħaq għola ħafna. Għadek sissa li għadni nilħu. Tiftakar għassil tamam? Ta' din li għara ta' Old Lift Trio, niftakara bil-kitarra b'kollox, ta' din li. Imma naf li kont nibdija fil-bax. Mal-bejsu dan. U leħni jiġi uħxon, uħxon jiġi. U bħafna kowek u jiġi. Inti għandek ħafna mużika li, xunu għatna rana għad-diskografija tijak, inti għandek diskografija fakken estensiva ħafna. U jgħan xie 600 wahda taħriġ. Kristu. Imma fuq l-internet un-bat ma sib efem għat minnom, imma ma sib mkien rib 600 li reġis. Anka għandek siltit ma t-tifla tijak. Dik meta kanet zaħira.
Sambat ngħidlek l-istorja tat-tifla jien. Ħanajdlek oħra. Insomma, ħankomplu fuq din. Fakkarna fejn konna x'nibda. Konna qegħdin Sussex ġo dal-istudio nirrekordjaw. U flaxija qegħdin nisimgħuhom. Il-lista kemm ġiet tajba u bdejna issa kieku tallajna naqra bejs. Kieku kellek naqra klof bitek. Tikkonfondi xejn qattilhom. Qattilhom għadha morru fejn tridu. ċempiltlu David qatlu. Qatlu għiex to remix it. Għalli Freddy beħħejtu l-istudio. Xiex l-għada? Dan David, għalli inti l-axħal il-rekordjajt. Bxni? Għalli ħanajdlek, għalli tikkonfondi xejn, għalli ħantik li sem ta' ma ħajuħodlu ħsieb. Għalli dan xtraħ, Adam Sieve. Okay. Għalli ma ħajuħodlu ħsiebu Tony Platt. Tony Platt kien l-engineer ta' grupp Sparks, kien għodhom kif rebħu l-aqwa grupp ta' sena. Sparks kien jisimhom. Kienu għalli ċempillu, għatlu Tony, għatlu Freddy from Malta. Għatlu recorded the song, għalli it's okay Freddy, għalli you'll be the first one to record. Għalli I'll be very pleased with you. U mort, insomma. U sħabi, għattulhom tistgħu ma tiġu xemmi, għattulhom issa nafx għandi nagħmel. U bdejna nimmiksjaw għadin. U dan Tony, għalli Freddy, għalli this is a very good song, għalli this is a very good song. U ġiet sabiħ għassir kif tibda. U kif istrina l-kważi l-estejnija. U għet indoq u għek, jidħol wieħed kemm għalaw. Adam Sieve. U kienet iddoq dik il-bicċa tiegħi il-baxxa. There will be no lehem. U dan qabat il-mikrofon bida sejjerek, jisu Elvis. Da Adam Sieve. Allu, who wrote that song? Allu, Freddy. Allu, who's singing that song? Allu, Freddy. Konna qegħdin Werting. Alli, Freddy, alli, tomorrow, alli, we're going to London. Dan, Adam Sieve. Għatlu għad forjien. Alli, I'm going to sign you up with Atlantic Records. Tony għamelek. Għatlu, all right, għatlu, I tell my friends, alli, no. Għalli not the band. U dal-Black Think kienu għodhom jibdew mi jisra fil-bidu. U jħossom ta' xek kunu kollox jisemaw ta'. Sala naqra jisemaw, issa ngħidlek l-istorja ta' tifla, ngħidlek x'jisemaw. Ikunu jisemaw, għalli no, Fred, għalli not the band. Għalli your voice and your ideas. U Tony għamil li jek mu wara. Ekk għamil li jek. Għalfej? Issa ngħidlek għalfejn. Biex ngħidlu iwa. Għatlu dak kienu stjadhom żgħar ferħanin għax qegħdin miegħi. Għatlu kif jistajgu. Għalli look Freddy, għalli I've got composers. Dawk ikollu session men. Ikunu pravi, issa ngħidlek kemm huma pravi. Ikunu ġeni, tihom il-mużika jdoqquha bil-feeling minn rehearsal ta'. Kitarristi ġib 8 kitarri jgħidlek what style I'm going to play. We do għalli I've got session men, composers, choirs, għalli everything you need. Għalli your voice and your ideas. Għatlu but għamil lijek. Għalli do you understand what I'm offering you? Għatlu għalli no you don't. Għalli either you don't, għalli or you're crazy għalli, u Tony għamil lijek. Għalli look Freddy, għalli you don't understand what I'm offering you. Għatlu yes, għatlu għadili, tirani kul. Għalli are you crazy? Għalli are you crazy? Għax jek tiħu dili sekir baħt lotterija ta' ġifiri. U jenu għani jek. U Tony bidi għamil. Min warajħ. Għatlu għalli look Freddy, għalli you don't understand. Għalli think it overnight. Għalli in the morning we'll meet. Għalli don't be a fool, għalli don't be crazy, għalli don't know what I'm offering you. U kif ħareċ istaħareċ Tony, mux ħajtini daqqa ta' pondan. Jissu daqqa, għalli you fucking crazy, għalli you know who he is, għalli he's Adam Sieve ta' għalli tal-Atlantic, għalli taf kem jgħamil deals f'sena. Għalli he's giving you a deal, għalli with Atlantic Record. Għatlu mal-orrajt, għatlu s-sanajdilom l-sħabi. U fl-għaxija, għattilom fil-ħodu ħankellimkom jien.
Ustja fil-għadu. Ksaħ, ta' t-sedan ħanajdilom irrit li u li l-om ma jridonx. U kellna l-flus fidejna. Għallu li xie trid għattilom tlaqna l-Londra jen. U tlaqna Londra ħallejtu jen. Ma għatlu xejn. U kont niġi Malta jena. U dak iż-żmien kont nixtri l-Melody Maker jena. Ikun hit parade. U nara Adam Sieve, il-kbir tal-Atlantic Records, għamel deal mal-Warner, mal-Emi, u semmija, Madonna, semmija, istja semmija isim. Ma nafx kemm il-miljon kien għamel, għax imbagħad kien... Kien għaqqat lej bil-waħda minn daw il-Big Five, ja? Il-Weja. Weja Records. W-E-A. Il-A tal-Atlantic Records. Ok. Għattara menu jien. So Warner Emi Atlantic, u għalf sejnum. U dak iż-żmien hemmhekk kien jiġi wieħed kien scout. Kien scout. Kien ħodbi. U kellu waħda u l-dan il-tawni għatlu s-sietik kif ta' għalla ma dak ma tafx minn u għint. Għalli dak scout ta' u li kienu ħobni għax darba. Għalli li l-ek kienu juqt idur jisma l-kantanti għax kien semmi li għalli darba għalli semmek xaħat kienu marru ikantaw Mary Spiteri u kien tela maħħa ġew Vella kien surmast kien pravu. U samaħħat kantaw u semmewni. U jien xin semma l-mera u għadlu xieża veri naħlif l-ek ħanajla. Din nid-dajaq najda xte għamil li jek, għalli Freddy, għalli. U dan għatlu dak kif issja tifla, għalli ma dak ma tafx minnu, għalli forsi ranġara xidilu. U biex jitneju kien jismu Andy Cohen Martin. Għaxan babdejt nintaqam ismu. U dan biex jitneju kien jgħamil Randy. Konna nejdu l-Randy. Insomma. Dan ukoll għalli, ġifieri, Tony għalli lok, għalli fuck the band, Tony ħanejdlek. Dan Tony Pla. Għalli fuck the band, għalli when jaħit, għalli gedda minnu, għalli they're new, Freddy, għalli he's professional, su. Jissallum saru ta' Joey Vella, taf minnu Joey Vella jdoq jets, sar professional, wanka kien tajjeb wanka biex jagħmel sekondietta. Edoq ma' kulħadd dan session man, Joey. Joe Vella, li għatma tajjeb. Joe Vella, basement tal-isla taħtaħ il-mużika u jaqbad jaqra tajjeb ġifieri. Mill-ewwel ħareġ tajjeb. Kif Jimmy kien għadu żejr għax ma rridx jurini, għax meta kien telaqni l-bejs, kulħadd ġie għalija. Kien kulħadd biex jidħol għandi. U dan kienu daħku bih. Bil-mużika kollha ta' Freddy Portelli u Stila l-kbar jerġa' jirritorna tal-istajn. Għalfejn qiegħda tibki. Issa x'min għalik. Ħallini witlaq lejha. Il-ġiel reġa' ġej u ħajġib il-nismijaw. L-istoria kolla u l-istoria forsi ta' Rass u kolla u ta' Rass Conway. Issa din wara ta' Rass. Fil-video, sekondu għada, għax fil-video inti għat li jisma da kienem għamilt ħafna zbal jena fħajti. Dan kien zbal. Dan zbal. Dan zbal, jena armej. Le, mux zbal, li armejtom tal-kumpanija l-Ġermaniza, xieqatlek jisema xkont insejt. Tiġan, ta' kif ninsajjen? Ta' Otto. Ta' Otto Alf, Istra Madonna. Le, ma' Otto Alf rrit itella. Jena għandi bidu ta' demenzja, ta' għandi bidu. Issa dik ġifi. Ma tantx tider ta' ma tantx imperswas. Diski biss niftakar u tal-imoddi. Tal-imoddi kollux niftakru. Kollok naqa short term memory. Imma tal-lum. Ma forsi kont pejjeb xi xaba smoke jew hekk. Le, qabel imma. Ili li tajtu. Dik short term memory. Allegatament. Imma, daw, xismu dakaw, Otto Alf, dak ma semmejt li kumpanija tiegħu, semmejt l-Otto Alf, Rass Conway li kontu mort l-Apple u fottilek kollox. U fottilek. Dik l-uniku darba l-mufattajti xin, għax tal-Ġermanja, xaqtlek li sima l-kumpanija tal-Ġermanja, x'estransejt.
Jista' jkun li Carl Lindstrom. Le, fallejna. Issa, kemm ftit ieħor tiġi tafmu, kemm ftit ieħor. Insomma. Xin tiftakar għajdilna. Umbat kellek l-istorja ta' Umbat tal-Black Train. Taras Conway dikkon għada mux inti fattarta. Imma umbat l-oħra hija ta' di, ta' Tom Platt. Ta' Tony Platt. Tony Platt. Tony Platt kien engineer tal-Sparks. Kienu rebħu laqwa group. Tal-Ingilterra. Insomma. Jiena ta' Tony, il-dan id-dajat ksaħt biex ngħidilhom li jrid ma qattilhom xejn. U dom ma qattilhom ta' sajlu ftit kien hemm ġew kombinazzu sem u qattilu. U spiċċatu. Dak jgħidlek istedam ġinun u rid tinteħdil. Rid tinteħdil. Dan qatt il-Weja Records imbagħad. Tifhem? Dik ġifieri dak li titini dil. Ma jiddispjaċik li għaffiċla di jew? Ħa ngħidlek laqas jiddispjaċini sa barra għax qabel ma kontx kont nista' noħroġ id-diski Maltin li ħriġt. U jien li ħriġt dawk id-diski Maltin li fejn immur żaru kbar ikantawhom kollha miegħi. Issa tmur il-musical li qed jagħmel xogħol, dawk diski kollha tiegħi. Hemm biċċiet minnhom ma jindaqqux bħal xorta jkun naħseb ġejt naqra l-musical inti. Le, qatt irid niġi, mistednin, aħna meta sejrin. Le, l-ewwel lejl. L-ewwel lejl, l-opening, Mela, tajjeb, nagħdu spuntu nfakru. 30 ta' Lulju sa' 15 ta' Wissu ġewwa dar il-Mediterran u l-biljetti jistgħu jisbuhom minn balzonetta.john.com. Mela, inti għext komdu minn fuq il-mużika, inti għext interament. Ara ħanajdlek, jien dilla ħanajdlek din. Jien li żjed kantant fortunat fil-mużika Malta. Li żjed għax traskurat neħaba television dak li kun naqlalu qalbu biex imur għax nivvinta biex ma mmurx u hawnhekk ġejt għax fuq il ma kontx ħaniġi, imma xon qalli għandi bżonn għax jien ma mmur nivvinta u mhux bniedem li kif ipperswadik xon? Kif ipperswadik biex tiġi għaw? Għax imbagħad naraħ qed jitħabat u dan u l-mara tħobbu tiegħi qalt li straxon qalt li jgħinu ta' qalt li mhux jitħabat u jien. Għax inti l-mara torganizzalek kollox. Ma torganizza xejn imma li tgħid id-dritt dik dritt number one. Ħanejdlek dik dritt u twaqqani għandek u kollox tagħmel. Pereżempju jien ma nara fil-ħadd. U jiġi xi ħadd fried ngħid il-miskin qed jieħu pjaċir għarafni u ngħid issek ngħidlu ma għaraftikx mux ħajħu pjaċiru. U iwa nagħmel u tinduna. U ndejja, u tagħmel li, ejdlu minnu. U jkolli abtit. Ara l-bejżu ma kien jitkellem xejn. X'kien jitlaq kien jgħidlu ma għaraftux imma fred. Kant ngħidlu kif intu ngħid, kien jgħidlu tibda tħok rasek. Imma dik menx. Tgħid li jgħidilhom il-mara ngħidilha għaliex, qed jieħu pjaċir, jgħidlu tiftakar fred. Il-qas il-kuġini ma naraf. La. Ma għax ma tiltaqax maħħu. Jintoħdix bikbira nintaqa miegħek għada u ma narfek x'ta. Għarma tmux xoħda bikbira ta'. Lessa, la fżajtni jom. Dek jien. Ara per eżempju dak għaraftu għax il-mara tiegħi tħobb toqgħod taraħ u toqgħod tgħid li l-imqareb dak. Tara da tkun popolari ta' vera. Għax il-mara tiegħi jiffissata. Il-mara tiegħi tija l-programmi Maltin u tijiex ta' barra. Fissata fuq il-programmi Maltin. Il-mara tiegħek tħobb il-dak. Ejwa, xtejt li l-mqara para dak. Li hemm ħafna tħobbhom ta'. Per eżempju, anka tfajli hemm per eżempju l-Mikela tgħix kemm tħobba l-Mikela Galja. Galja? Da fix-show ukoll Mikela. Ejja. Mikela da fix-show. Tan-nokli waħda bin-nokli. Twila. Mikela Galja. Tħobbhom hekk. Għandha grazzja ma' ħafna Maltin. Dik Mikela? Ħana rekontalek storja oħra tat-tifla jien, Claudette. Dik Claudette meta kellha. Dik kanta wkoll meta kienet. Meta kellha 4 snin kellha diska jiena Claudette kienet popolari tal-ħaġeb, l-iskejl kollok kelli nibatilhom il-klim biex kantawha. Wow, ħafna tfajliet jgħidu li jiena msemmija t-tifla Claudette. Ħafna kienet popolari. Issa dik ta' bil-kitarra, jiena kitarra wita jiġifieri. Fejn kontu tirrekordjaw fre? Dak iż-żmien konna morru għand Rodo jgħidulu. Rodo, miet kien. Fej kien da? Dak kien ħazzabbar. Għasma smaj bija. Insomma, u meta għamilt kella d-diska kienet ħatala 4 snin din.
Mbagħad ktibtilha ħafna bil-Malti u għamlithom kollha u tellgħuha l-Awstralja. Tellgħuha l-Awstralja dik. Għax kienet popolari ħafna. U meta kellha 7 snin, għattela tix niktiblek diska bl-Ingliż. Iwa għalt li imma Claudette tixrob, Claudette prava tal-ħaġa, illum speċjalisti dur id-dinja tagħti lectures Fil-psikoloġija. Imma speċjalista, dur id-dinja dik tagħti lectures nies kbar ta' jiġifieri. U Malta għandha ħafna affarijiet ieħor. Insomma, imma kell mużika ta' fija tal-ħaġeb. Dik Claudette. Dik jieħe. Claudette, illum għandha 48. Kienet ħatalaq 7 snin. Researcher. U ktibtilha song. Jisimha Beautiful Sun bl-Ingliż. Klassika. Għattela uppu xorbita. Għattela bat il-kitarra u kantata u impressjonatni il-feeling li ħarġet, impressjonatni. Għattela rġa kanta u ftaħt l-stereo, la kaw xejn ta' ġifieri, u tant impressjonatni jistradin, impressjonatni il-feeling tagħha. U nara d-dress ta' kumpanija ta' diski, għadħan ibatilhom kazett. Kienet laqqas għandi, kella 7 snin, kienet laqqas għandi telefon, u kon qed nilgħab il-karti jien. U ġiethom mill-mara, għalt li għandek telefonata mill-Ingilterra. U taħtni number, għalt li għallek ċempillum, Don Percival. U jiena nħawer. U dak iż-żman kien hawn programm ta' fuq television. Ta' Sormast Franċiż kien jismu Don Purcell kien popolari. U jien mort u ċempilt. U flok għatlu Don Percival, kellimni, għatlu għankellem il-Don Purcell, għallu, don't have a Don Purcell, għatlu sorry, jena wrong number, u. Bum, u ċempel mill-ewel. Għalli Freddy, għalli it's not Don Purcell, għalli Don Percival, għalli taf minn kelmek, għalli Demis Rousseau. Min? Demis Rousseau. Taf minnu Demis Rousseau? Le. Illa. Emmentom bis-serja tajju. Zon, għamlu naqqa sondaċ. Demi pur, ċismu? Bis-serja ta' ma tafx. Le, demi xiex? Wieħed mill-iżjed popolari ġa Malta. Tears? My friend doing tijaw, Demis Russo. My friend doing. Tears. Demis Russo? U kien jilbes Demis jisu Russo? patri. Demis Russo? Demi Russo. Demi Russo? My favorite. Yes. Dan jek tisma Radio Malta, xlif diski tiegħu ma jitolbux. Ħanajlek, jessa, xarrafni Freddy. Inti taf għad smajt bih Demi Russo? Mela, għovje. Kantalna bieċeja la, met, kantalna bieċom. Nkanta jemmet għanna repero kantant. Le, u dan jaħnu, dan kien jilbes jisu patri, kien Grieg dan. Għal daħt najdu, le? Dak u Demi Russo miet milut, dak għamilna konċert ta' flim kien jena u. Fejmiltu. Tali. U laqqas int għajt bijox, meta għamilna nofs, għamilt xie sija u nofs, u jien spiċċajtu tlaqtax kont ibbukjat bastaċ nħassru, laqqas int għajt mijow, imma kellimtu, insomma. U dan, għax dan kien Grieg. Dan kien Grieg. U dan, Don Percival il-mara tiegħu Griega, imma kellu artisti kbar bħal Dion Warwick taf minni għallan. Tajt maħal Dion Warwick. U l-artist dak għandu tmur għandu tara d-diski ta' d-deb tagħha. U ta' dan għaw ta' li kantaw Where Do You Go To My Lovely dak kien jiġi ftaħ l-bib. When You're Alone With My Friend. Le, dak. Madonna, raw, s-sawan kisem taħħa ninsa. Madonna popolari. Xandak tajt. Tell me the Dan xuħ Eden Kane, l-ewwel vocalist li bidi jidħol fil-hit parade. Dan laqqas biss kien jaf li xuħ. U għaw Malta u jħet fissat, jaf fissa. U għalli li xuħ, meta għatlu l-Don Percival, għatlu dakku, għalli laqqas jimma naf. Għalli li xuħ insomma. Tlifni għana għagġviri daw l-ismijiet kolla. Ma Dion Warwick kif daħle fl-istoria, ma zonzi għanda. Dion Warwick wahda jiġifieri li kienet taħt idejn Don Percival. Kellu ħafna Don Percival. Da Don Percival x'kien producer, manager. Kien promoter kbir, promoter. U anka Vicky Andrews li rebħet il-Eurovision.
Come with me, tarararara. Kienet kantata bil-Franċis imbagħad ħarġitha bl-Ingliż għamlet. Vicky Andrews. Vicky Leigh Andrews. Dik ukoll taħtu kienet. Għax Griega kienet, dak u Don Purcell ara, Don Percival ara. Okay. Don Percival. Nar kien, okay. Director, producer, promoter. Don Percival. Jien mhux soqgħod inventalek ta'. Insomma, ġifieri li ngħidlek tista' ssibu għax iddikjaratu veru. U dan qabad jitħak, għalli bat li tejb ta' diskanda 7 snin, qabad jitħak. Għall-importa ġiba Londra. Għatlu għarrajtu, tal-lajnija Londra, u kif tħanna l-ħuħ. Għallu xi 7. Minnix li għanda 7. Minnix. Għallissa għalli ħanamlu l-audition. Għalli għadha ħanamlu l-audition. U ġab rhythm section, jiġifieri, pianist biex jaru xi kantata d-diska. Pianist, drums, bass. Nsejt kien. Insomma, rhythm section. U din kantat. U ġew, ħanejdlek ġew xi 5 kollha bil-karta. Min biex jaraw kemm għandha punch, min id-nifs, ta' għanejdek il-professionalizm x'inhu. U din kantat, ostra Madonna belħithom, indunajt, kantat tajjeb bit-tremolo ostra u indunajt. Kif spiċċat għamest il-pjanist, bida għanna ajbusa. U daħlu ġa kamra jitkellmu u mar. U ċtrala kaxxa ċikkolatini, għalla because I love you, għamilla. U ġie, għalli, issa ngħidlek kemm jiena ħawwa tajjen. Għalli Freddy għalli we're definitely interested in her, ta'. Għalli she's got phrases of a grown-up, mature professional. Għalli she's classical. Phrases of a grown-up, mature professional. U dak iż-żmien kien hemm programm. Phrases jiġifieri kif Phrases. Għaxi bells out. Intom naħseb il-ħaqtuh kien hemm programm fuq it-television kien jismu Teen Beat, kien ta' tfal, u kont inkun kien hemm programm ta' tfal li kantaw Ingliżi, u kont inkun il-ħanut u kienu taħna ta' fil-Malti, daqs il-Maltin ikantaw da' tfal hekk kienu għodi jgħidu. Ma tafx aħna maqdru, ara, daqs il-Maltin. U dan, għalli luk fil-ismaħħa, għalli we're definitely interested, għalli we'll make her international. Għalli issa għalli kif nabatalik, għatlu ċempilli, għalli le, għalli mux jumewa, għalli trittiġi dak il-ħin, għalli għaxi kolli break il-BBC, għalli jek nimxu, għalli ħantuwa break, għalli we'll make her international. Għatlu ma jena għatlu Malta noqgħod. U indak iżmin meta morna kont qed għand il-kuġina, jisimha Mercedes taħdem il-Bank Londra u kont qed ngħidha għandha. Dik li żarmajt? Il-kuġina din. Mercedes. Jien għandi Mercedes tiġa tliftela żewġ wievet, tiġa waħda jgħid għax nitlef kollu. Insomma. Għalli trid tagħmel 3 xhura u għalli jiġi break tajjeb għalli will take it. Għatlu ħnara nirranġax forsi noqgħod mal-kuġina hawnhekk 3 xhur. Għadħa jagħmlu internazzjonali 7 snin, riedu jagħmlu internazzjonali. Għandu artisti kbar ta' dan ta'. Dak Stern Sejċi jismu li kellu Where do you go to my lovely, asmajta? Where do you go to my lovely when you're alone in your head? Peter Starstead, tara? Ekk imbatje, Peter Starstead kien jismu da, dak kien jiġi jiftaħ l-bib li. Insomma. U dan, mort jien, tħalt fil-ċina, għamil te, u mort nara il-television. U ftit wara ġiet Claudette, dadi għalt li ċina ta' Mercedes qiegħda taqbad. Għattela x'inhu wummur. Ħallejt istja sarvetta fil-gas u kien hemm portiera qabdet u bdejna nagħtu. Għattu l-issa l-mami tgħidi li xtala, għattela ma tmux tgħid il-mami, għattela, u kif ġejna, kif mortu, għaltela d-dadi, għaltela ħala il-kċina ta' Mercedes. Mela vera żarmajt għandna. Għattela ħanamlu 3 xinu għaltli, għattela ħajamlu għand, għaltela għasjek jgħam, għaltli ma nafdu, da f4 tim 3 darbi tlifta.
kien hemm ħafna silġ u bidlu trains kemm il-darba u kull ma tara trid tixtrih. U 3 darbit lifta, darba minnhom taf x'għamel, kull ma dik kont ngħidilha xtrili, dejjem ixtrili, tom fuq għada sal-lum ta' jiġifieri. U kien hemm dawn tal-kebab żaw li jaqtaw hekk u ma nafx rat, u għalt li xtrili u xtrajtilha ma nafx bezzuni qatlu għamilli dak u ma nafx fejn telqet. U rani għaljenat u tajtu waħda ndikun ta' u ta' nibqija. Nsejt ma nafx kienet xi 20 jew. U bat il-bija tfajta hawnhekk u madonna din tifla fejna jew infittex it-tifla. U sibta. U l-flus kienu fil-but u din u x'kien għamilt hekk qatt tara dan. Kien xina 5 liri niftakar. Għadda xina 5 liri. U jien kont naqra ma naħseb xejn. U mort bistilkju għatlu kellu din is-sikina f'idejh qed jaqta' il-kebab. Għatlu fottejtni, għatlu tajtnu 5 liri naqas, u għamil li jek dan. Għalli sawwat. U għamiltlu mniħer ma mniħer. Għatlu get the fucking 5 pounds do. Darek, patajili, 5 liri. Li kont naqra bezziet, għax għalli sawwat. U għamilt mniħer ma mniħer, għatlu give me the fucking 5 pounds. Dar, kienu kellu ma. Kien jafleħ xina 5 liri, rani mifxul bit-tifla. Insomma, din, għatlu mux ħatħallini għalli jak ma tiġi xaw għal xejn. Għalli jak ma tiġi xaw għalli għal xejn. Għalli għax il-promotion kollox. Mux hekk. Umbat, kif ġiet rizolta? It-tifla xtaqet li titla? Jew xewqa kienet iktar tiegħek milli tagħha? Kienet tħobba l-mużika. U għada, xettik tal-ħagġab u tlaħħaq ma kollox, din id-dur id-dinja, din id-dur l-universitajiet tad-dinja kollha u tagħmel lectures nis kbar ta'. Dik għamlet il-PhDs tagħha asnaf kemm għandha PhDs. Asnaf kemm kull darba għamel ħadd għamel PhD. PhD tagħmel xi 7 snin ta' tagħmel. Teġ kemm li rinfaqtilha dik jien. U l-kbir net, il-kbir Nardone. Iftaħ il-LinkedIn, mela. Ara, mbagħad il-kbir Nardone fejn għamlet il-courses, bija jemmen joħroġ il-kodba, l-Ingliż tgħaddi u darba tal-aħħa l-Amerika miegħu, alla tix tagħmel int il-lecture u minn dikinhar qalu lila rridu għax għandek biss itjeb minnu, għallu tmuri. U jibgħata Franza daret l-Ewropa kollha, l-Amerika kollha u dal-aħħar is-South America qed għaddu. X'bazz, kemm għandha żmien? Issa 48, imma ma tidirx ta'. Imma mbagħad ħa ngħidlek kemm. Isma' qas inti ma tidher tal-età tiegħek istja. Għandek hekk istja l-enerġija, l-entużjażmu. U leħnek jaqilak ukoll ovvjament. Leħen jgħajjat jisni baqra. Ħanaqraw l-LinkedIn malaj ta' Claudette. Dr. Claudette Portelli, PhD, is a researcher, therapist, trainer and coach specialized in brief strategic approach. He presently carries out private practice in Malta besides being an ordinary lecturer at the University of Malta and Dublin City University. She carries out training and coaches at the numerous affiliated centers, terapija strategika in Arezzo. Arezzo, insomma, Belgium, Romania, Germany, kolla hekk istja Globetrotters intom ta' Portelli. Mela, u dik Portelli ieħor. Tajt, ma tufx. Lawċi ju. Lawċi. Ħajixtri Island u dak. Ekal. Insomma, dik toħroġ il-kodba wkoll ta'. Tifla. Dik il-ħabib tagħha u l-partner tagħha bħala professor ukoll. U ma trix nisser, għalti ma jaqbillix nisser profs. Ġifieri ta' il-lectures l-università wkoll ta' ġifieri. Għalfejn ma jaqblix. Għalti ma jaqbillix. Insomma, u hawnhekk dik għandha ħafna affarijiet, hawnhekk anke biex tieħu separation tiffermalek taw. Kollox, għandha ħafna affarijiet. Ġi xorta bbażata Malta maddur. Imma ddur id-dinja u l-Italja wkoll, issa qabdu li magħha tat-taxxa tal-Italja, jgħidu li jridu l-aħħar set jridu kollox hemm. Imma mhux sanċedulhom. Insomma, għax it-Taljani għandhom ġuħ fuq u mhux bħalna. Aħna għadin aħjar minnhom. Prezentament. Bħala flus. Kif kont tħossa, meta kont sifer qabel?
vera issa tħossa meta tmur barra ċertu postijiet li aħna għandna aktar disposable income minn ċertu pajjiżi. Imma qabel meta kont Malta kienet timbena spiex kont ħossok li inti kont fil-fatt iktar fqir minn ħaddieħor. Forsi għalhekk għandek daqshekk affinità ma' dak il-Filippino li waslek għax inti għamilt ħabta kont int l-immigrant. Mela, u dak, fakkarni dak, meta kont żgħir, jiena kont nitgħallem electrical engineering, kont ġieli kien hemm wieħed bil-ħanut kien jgħidli mur waħħar żewġ plaksemmet u nofs lira, kont immur il-Buġubba meta bdew jibnu kont immur. U kien hemm wieħed Filippin. U mort u kien iħobni kellu żmien. U mhux Freddy kien jgħidla xi lef ma kienx jgħidha Freddy, Pretty. Kien jarani bil-biljett kien jiġi where is Pretty always playing balls kien jagħmilhom. U semmejtulu lil dan il-Filippin, semmejtulu. Jien meta kont noqgħod Londra l-best friend tiegħi Filippin ukoll kien. U kellu tifla ħelwa. Il-Filippin. Meta tajt ħelwa kif ġifieri. Kienet orrajtek. Jan gustuża. Sabiħa. Ma weġibtilix l-għu saqsejtek, fuq l-aċċess sess oppost li ġib maħħa l-popolarità biex ta' kif il-negozjajta dik? Normali. Kif imorru s-affarijiet. Cruising. Tifhem? Mux għazat, spiegħra naħħeja. Xinaħsla, lejna ġassetta. Ma dejjem kont naqra attentu. Dejjem kont naqra attent kif? Li ma niġix fitra bilu. Dil-xadin. Esma ġbin, inti tkun taf ħafna affarijiet ta' għara kam qatlek affarijiet ta' Noħbaz miegħek Fred. Isma, meta tirrifletti lura hekk. Tipo issa inti l-annu kellek it-tfal tiegħek. Mela, għandi l-annu ta' waħda ta' biss. Ta' żgħira ta' Yvette. Kifex ta' dik il-sirt nannu? Kien ċaġa li vera xtaqt fajtek? Le, ħad peġi, Enzo kien għalli Fred għalli issa kif għatlu ħansirna għalli issa kif issir nannu, għalli daqta kem tħossok differenti u veru ta' ma tantx qed ingawdi għax din Yvette, ir-raġel tagħha Sintku, kien journalist investigative dan. X'ismu r-raġel? Davide Carlucci. Davide Carlucci? Kien investigative. Ma min kien jaħdem? Kien issa nsejt il-gazzetta l-emi. Nsejt x'isima, ma sibu ta' għax Davide Carlucci. Sindiko di Aqua Viva del Fonto Bari. Sintku? Sintku, ija. Issa ngħidlek għal issar Sintku, dak kien investigative. Kollu nejk xajt waħdu ta' dan u la dilettant ta' futbol u xejn ta' ma jekk issemmilu pajis jgħidlek l-istorja tiegħu bil-ħistri u għaljenat bħali jitlef qabel tela l-tifla til-fila ċwievet u bdejna nitkobiħum bat lifta jena u saba fil-butu tiegħu wara li domna u kolħat iġi nsibni għafbutta għal situ għolti għalli għandak għalfen titħak bija. Għaxu kien jaħdem Milan. U meta kellu t-tifla Milan, emmek ħafna għall-istra t-tifla tiegħi Madonna għalli hawnhekk ġed għalli qed nitlobhom biex iħalluni mmur Bari u ma ħallewx. Għalfej. Rid jaħdem għax hu kien investigative journalist kien. Sewa. Din tal-Patrijiet u dik u bdija. L-investigazzjoni fuq il-Vatikano hekk ġbiertajl. U bdija. Tal-pedofilija. Sewa. Għambat me tiġi għamiltu ħabib malu bondi u dak komplu faq. U għallu fejn u maraw dex u sabom. Għaxek ta' u bat ħanejdlek ta' ħanejja dakkek ta' xie ċajti jieklu ċajt tajbel emmuħu biex jitċajta. U t-taħx futbol ta' jena iż-żewġ taljani, it-nej taljani ta' Klodet. It-tijomx futbol, per eżempju, ta' Klodet bħala professuru kollek, bravu. It-taħx futbol ta' u l-maratijef fissata fuq taljani, ġeja l-World Cup u kienem, għaltlu ħilabu taljani, għallu ma jmattimni għanżom ta' għalla xtimżejr. Għatlu xenu, mux dilettanti, ma mbagħad jifmu f'ħafna affarijiet. Per eżempju, dan David semmilu post jgħidlek l-istorja tiegħu bil-kapitali hekk. Dak huwa. Ejja, dak wara kollu ngħid. David, għadu kif tara,
Għadu kif tifla ċafat tal-tifla ġennina. Mal-ħodor ta' Ejja, mal-ħodar għandikum. Ejja, verdi. Pal-kassola. ejja, bħal Kassola u kol kien jilab il-water polo. Ma kienx xi player bħalna ta'. Mux second division nilabu l-om bitfall nimlewhom. Ma min kien. Jiena meta mort mal-belt, kan nerġgħu naqgħu fil-water polo ħadd idħak. Mela, tlaqna l-ura. Kif qed tħossok frekomdu? U bomba, ta' 78. Istja imma għadek istja luċidu ħafna biex ta' l-enerġija mek qiegħda. Hemm qiegħda. Ilu ftit blajt il-Covid, kelli telqa' fuqi. Kif ta' kienet diffiċli? Insomma, attakkat li naqra taħħa dan in-nerv u ma stax norqod. Fil-5 ta' filgħodu ħadd żewġ aspros għaddieli, raġa' qabadni fis-satejn ħadd żewġ aspros għaddieli u ta' naqra telqa' biss. Isma' l-bit magħluq u għammet. Ejja. Isma' kon ħatajli l-istorja ta' meta mort tilab mal-Bilt. Meta mort nilab mal-Belt. Mela ħanajdlek l-istorja ta' d-Debu. D-Debu jekk issem il-water polo bniedem sinonimu kien hekk taf. U dan kien sar il-coach u t-tim ta' San Paul kien ġi naqra depleted u kont naħseb jiena l-uniku ħed li fadalli opportunist nagħmel go. U dak kien jaf li jien dejjaqni referi kont naqbad najru kont għal-biebi, għax konna il-water polo kien. Insomma, u dan kien jiġi, ma ħallini ġbi. Friet, issa, jgħamil xjgħamil il-referi, tkellmux, għax meta kont zaħirek bħalek kont namlek għal xejn tkellmu, għax reħda għal xejn tkellmux. U dawk kienu jkunu bl-spi, jkunu jafu xħaj jiġri. Għalli għax issa taf xħaj għamlu, u konna ġejjin kontra n-Neptions, kontra għadni kif tlaqtom n-Neptions. Għalli ħaj jitfaw tifel fuqek, ħalli jiffawljak u jkaċċikom it-nej, għalli ħalli li l-om jkaċċilom tifel, għalli u li jkaċċina li l-ek, għalli biex tkun taf, għalli ra ma tagħmel xi. Id-Debu kien il-coach. Kien il-coach. U ħoħ kien coach qabel Ġanninu, li jiġi Sir David. U ġennin niġi mustjant il-Ġermanis ma nafx tafu, xinti San Pawl il-Bahar, ħadel knisja, ma kienx hemm bar il-Ġermanis hemm dejjem bin-nies hemm qudiem il-knisja l-lumbaħ ta' spiċċa kollox. Istra, iwa Debu, għarrajt ma dofqat. Għax jekk kelmu ntik daqqa ġasnina kien kont għad niġi firju. Jekk kelmu noqtlok, għax ikkaċċejku daqsek. Kif ħriġna jien kont nħarġ għal-ballon, xin kont niġri, jien bqajt sal-axħar, kont bqajt nilħu jien il-ballon. Jien kont niġri ġiri. U tefaw li tifel fuqi, dak kien kom saħti dort biħu f'qajtu l-goalkeeper mill-ewel. Tajtu xut. U beda dar referi. U li jien bdejt n-nisduħ dell-lasti tagħhom dan. U kif wadbu l-ballun minn ma nagħmel xejn fal-kontra tiegħi. Kien Taljan. Għatta għandu raġun, għax is-sena ta' qabel kont ma' Neptions. U morna sqallija, u kif morna sqallija Berti Portelli b'mutteċ kemm spiċċa ħabib tiegħi kien feħxi 6 u 3. Konna morna d-dar tiegħu, jgħanu għatta għandu raġun id-Debu, għaddan ma għandix ċans miegħu. Kont naf l-ħabib tiegħu. Beda, għadbu li ballu n-nol li dejjek jiġi mhux immissu fal-kontra tiegħi biex inkellmu biex ikaċċini. U jien ustjoddi, u presti konna wieħed minn fuq, għax dak iż-żmien kont b'gow, terbaħ tajw tnejt, u fil-half time. Għallik, għalli ta' tixka, għalli laqwa l-edim minn fuq, u jien għatlu dal-bot. U kalla wieħed kolajru, Umar, għallu Freda, għalli jinti bot. U jien kont naħarġ għal-ballun, għax jien kont nilħu l-ballun. Kont bis-6 dikin, ma konċ il-kapten jena. Il-kuġin kien kapten għandikum, naġġiri kont inkun jien. U kif ħanoħroġ għallu bis-6 barra. Pandemonju, għaddiju, id-Debu jil, laqqas jek jgħamil xkamil, ma tkelmax għamil, laqqas jgħamil xkamil, tkelmux. U jien pulizija madwari kien fil-pitch ta' San Ġiljan, tal-balluta, għat nilabu kontra Neptions. Ta' San Ġiljan, dak ħdejħijat, il-pitch ta' San Ġiljan, dak ħdejn xurxin dak iż-żewġ pitches. U
U tħalt qed nilbes jien u f'daqqa waħda nisma' twerżi u għajjat. U ġie missier il-goalkeeper, Valletta kien jismu Valletta. Għalli d-debu għadda per-refer il-bahar u għamillu saw, jem bdejt nitħaq, li biex it-titħaq. Għatlu dak ilu ġi ma jgħid li laqqas jgħamil xjawel ma jkellmu il-referi. U skwalifikawna. U għawna second division. Stja. U second division kien jilabu fil-ħodu. Issa mis-second division għal first division kien hemm differenza kbira dak jaf. Il-second division bil-minors tista' tilgħabilhom. Jekk kassola għalek kien jgħamil water polo. Nselli għalijak, kif inti siebi? Iba ġil insertajtu l-kassola jela biju. Bux insertajt, ma ta' second division ħat ma kienu kun jabbiju. Għaxa etnamlu l-allegazzjoni kien fil-fat second division. Sejjem ma nafx kien. Jien għat ma smajt bieħi ġifiri. Ma second division. Ibu għatlu zaħzieħ. Ma kienx taħib issej. Biex ikun familjari mija. Le, għax biex. Imma ġviri kiku kien tajjeb kont kun taf menu. Biex jissamma rrit ikun player tajjeb fil-first division. Sewa. Biex tissamma. U mbagħad kon naftit li konna jien mill-ewwel kien jażluni u ma kontx imurilhom. Issa ngħidlek meta kon malbel. U insomma, u skwalifikawna. U għattilhom jindaqsak water polo, għax il-second kien jilabu fil-ħodu, għattilhom fil-ħodu nalab il-water polo. Għallu li mur mal-belt. U il-players tal-belt kollha jħobbuni ġew ix-xogħol kollha kon draftsman dak iż-żmien. Fred jidħol magħna l-Buffalo Lords, idħol ejja Fred ejja magħna. X'ismijiet dawk istjel Buffalo Lords. U mort magħhom. U li żjed li ħada surprise kien. Ejwa ħan insasmu wkoll kellu ħanut tad-deb. Meta kon ħanejtek il-water polo x'kien. Meta kelli xi 18 kont għaddej mill-belt, it-triq fejn hemm il-ħwienet tad-deb. Ħareġ wieħed żampa. Ħareġ wieħed qabodni minn idejja, daħħalni ġewwa, fetaħ il-dik tad-debek, għalli firma li għallu li trid. Biex imur mal-belt, ħanejlek il-water polo. U żampa x'kien jagħmel mal-water polo tal-belt? Kien jilab ukoll qabel u niftakru kien ipetpet bajnejh fl-ilma dejjem sejjerek. U jilu ftat intajt miegħu hemmhekk, għatlu tiftakar, għatlu darba, għatlu x'int kont, għalli mela. Għalli mbagħad ballaħt meta qalu li ġej. Għatlu għax kont ħanaqtaw, qalu li lelu, qalu li mur, qalu li aħna mill-ewwel nitalgħu first, is-Sirens. U mort għamilt sena, u żanżnu l-pitch. U dak iż-żmien kelli l-Malta Bams u konna nduqqu l-peskatore kuljum. Sewa. U il-coach kien Johnny Kurmi. Johnny Kurmi ġieħu Pawlu Kurmi li għamel. Ejja, u jien kont kelli 27 dak iż-żmien, kont l-ikbar wieħed. Ejja, għax ma tagħmel xejn magħhom, jien kelli waħda. Jien kont niġi fit mill-ewwel ustja, mill-ewwel niġi fit u jien kont niġri. U jien biex ninkieħax kien iħobni, kont nagħmel, ejja x'ma tagħmel xejn magħhom, iftakarla, kont nagħmel dawk jien qed nagħmel hekk u minn qed ninkieħ kien iħobni ta' u ma kontx imur training. U darba ġilba flu fiet għax hekk jitkellem. Ejja xi ġimgħa d-dieħla ħanna l-ewwel logħba ejja ħadd ittrenja u mort. Kien żanżanna l-pitch tal-belt. U kif mort u rani. Għallhom illum m'hemmx training, għallhom illum tellija għall-pitch għal 20 darba, għallhom ħalli minn trenja, minn ma trenjax ma trenja. U tfotta għax kieku tagħna sprint, orra fit-tul kont niġi mill-ewwel u dik ħadd ma kien jirbaħ jien. U kont li xaħwiet, niftakar jien. U dawk igarru ħanoqogħdu ntelqu 20 darba l-pitch għen. U jien għattirħilu. U dik kont ana qassama jien u. U biżna dawk jagħtu mala jien għandi l-qama twila, dejja twal. Marraba waħda konċ tiġaġa jitfit. Taf kemm għaddejthom? L-Buffalo Lords għax huma kienu l-żietin. Pitchu nofs u biex nikieħ tlajt mort denħu qatlu tini sigarett. Qatlu hekk għax biex nikieħ ta' kienu ħobni ta'. U kif jaslu l-Buffalo Lords? Illa l-għallum ma jiskom tistħu xieħ, ilkom titrenjaw. U qabel Johnny, jimportani għajda jew. Mbagħad jekk titgħidha. Allu aħjar għalik, allu ma dak tal-laqta, allu ma tafx li dak għandu bajt ta' barri. U dak ġona għabat il-karti tal-dak.
U għalli jom ma s-semaħna, buna, ruħu tela, u għalli jena, dik l-ewel training kienet. Bat konna ħadna l-lik, ta' mill-ewel ħadna l-lik konna. Istja kull fejn mort ħadd il-lik jisek. Kull fejn mort ħattu, ma s-sajnis ġbajtni, għax s-sajnis kienu fil-bidu kienu tal-istra fil-59, 60, 61, daw kienu meta ġew il-Jugoslavi kissru l-kolħat l-Malt, aħna bistajni jom l-għoba. Insomma. Il-Jugoslavi minn kienu tal-Jugoslavi? Kienu tajben il-Jugoslavi. Il-Jugoslavi u jħed mill-laqwa 400 tad-dinja kienu. Ara, il-water polo kienu. Il-Jugoslavi. Il-Russi, il-Taljani, u l-imma l-oħra minn kienu laqwa erba dawk, kienu jtiru ta' mill-ilma, kolla fijom kammu għala usra. Madonna, kienu tajbin tal-ħagġa. Għalfej taħseb li kull tim li mort miegħu dejjem il-Martelli. Imma kont għamil id-differenza inti, jew inti sempliċement fortunat li dejjem tispiċċa Bissa per eżempju mal-belt kont li xaħwieħed, imma kont nilħaq il-ballun, x'konna nagħmlu? Konna ħroġ għall-ballun jiena, l-ors kellu xut qawwi. Il-ġoni kont ngħid uħroġ miegħi warajja u għamel kroll kemm alla tiftaħ u l-ors. U għamel xiex kemm alla tiflaħ? Kroll, b'saqajk. Il-Buffalo Lords kienu jiġu warajja jagħmlu kroll qawwi. U jien nagħmel kroll qawwi. Jien noħroġ nagħmel il-kroll u nilħaq il-ballun. Right, u ġoni kun warajja jagħmel kroll. U jien inteħ mill-ewwel l-Lors, u l-Lors kien iteħ xott, u ma kik ma kienx jaraħ biċċaftik u kien jifqgħu isra. Kellu xut qawwi. Però dak wieħed Ma dak ngħidu x-xut minn nofs il-pitch ġifieri. Mela, imbagħad is-Sirens kellhom wieħed naħseb kien jixxut jaqgħu iżjed, George Borch, tiftakru George Borch? Kellu xotti korrik. Il-ballun kien oħxon, mux bħal tal-lum. Kien oħxon. Tant kien jixxutja, kien idur l-antika kien jixxutja, mux jek bħal tal-lum. Kien iduru biħek, brum, madonna jixxut. Għalfejn sirt patrun? Sirt patrun, għan biex taraġġan di xirot nejbirra, I mean, not diffiċli, so I figured out li 5 euro ma t-nejbirra, so you know it. Poddati bħal dawn, bżonnom li s-suq ħieles mux sejħallas għalihom u probabbilment laqqas il-gvern. Allura xi ħadd irid ikun. Xar ta' sħubija jiswini ftit żejr iktar minn kafe, wieħed minn barra, però fuq not iktar ħanejdu hekk serja għax nemmen li l-podcast joffri pjattaforma ġenwina u sinċira. It's a good podcast u kont dejt nara mill-bidu. Kien hemm il-podcast ta' Marka Milleri, kien maqsum fit tliet biċċiet. U t-tlet biċċa kienet fuq Patreon biss. U dak kien biex il-verità l-aħħar imbottatura li kelli bżonn biex nidħol bħala patrun. U mbagħad bqajt hemmhekk jiġifieri l-kontenut esklusiv li jagħmlu għall-patruni huwa ta' valur verament għall-flusek. Xi kultant jgħidu xi ħaġa fuq il-podcast tkolltilhom qabel u ma jaraw wara fuq YouTube u jgħidu ma kif kont taf. Naħseb li l-pajjiż għandu bżonn dak il-fertilizzant li qed jitfgħu dal-poddati għaxaw nixfa tremenda. Isu kien hemm ħassejt il-bżonn li jkun hawn komunità li tisma' mhux biex tirrispondi imma biex titgħallem. U għandna bżonn naħseb nitgħallmu nisimgħu biex nitgħallmu mhux nisimgħu biex nirrispondu. Affarijiet bħal ma jagħmel John li jkollu nies li actually qed jgħinu dan it-tip ta' proġett it's an actual need biex affarijiet hekk actually jirnexxu dak kif. Is-sodisfazzjon tiegħi hu li tajt għal xi ħaġa li toġobni minn jeddi. Issa semmejtlek għax jien tant jekk nagħmlu ġimgħa ta' għandi xnejt ta' sin jekk titkellimni fuq affarijiet oħra, laqqas nitkellem għax ma imma mbagħad fuq l-istorja li għandha x'taqsam mal-water polo jew mad-daq, all right, nibda paċ. Nagħmel il-kontrarju. Jiena meta kellha 5 snin, konna noqogħdu taf kif kienu l-bini bħal xulxin inti fejn semmejtlek. Konna għatmannanna u jien kelli kuġin jismu li kien ħabib tiegħu. U kien hemm ta' fuħen, Tom Patrielija li għamel l-eżorċizmu. Dak kien jistudja jgħajjat biex jitkellem. U ħsibtu l-kuġin. U aħna kellna mal-ħajt kellna selluna hawnhekk u selluna u nitla' u niġi. U ħsibtu l-kuġin li l-lum l-Awstralja u miet. Fuq il-bejt għattajt ġifieri? Iċ-ċint, kien iċ-ċint tal-bitħa li jifridna. Iċ-ċint divizorju kellek sadlum biex tmorru minn dar għall-oħra. U jien niftakar kelli buzz aħmar. U tlajt jiena u żlaqt u xaqqaqt l-adma. Ma bdejtx inħossa.
Jien kont imqareb ta' jendem Li madma tal-koxxa? Tal-koxxa għandu kun jew fejn, imma ksirta insomma. U ħaduni l-isptar. L-isptar kien għadu. Id-depaw tal-Pulizija ċentrali kienu għadhom lura, jiġifieri qed ngħidlek fil-49. Alright, għax inti fil-44. Il-loppju biċ-ċaċaruta franella. U għajamluk maċjuħ. U kien ħażil li kell u l-ilma narmi u l-on flart, kont imqareb, dejjem ibidlu li. U għamlu li l-operazzjoni dawn, u dak iż-żmien ma kienux jagħmlu l-astuba. U sar delit, kieku ma sarx delit, jiena mejjed. L-astuba x'ġifieri, l-astuba hawnhekk, ġalħaq biex ma jaqleblik xilsienek. Sewa. Kieku ma sarx delit, kieku ma sarx delit jien mejjed. Dak sar delit, ħanajdlek kif kien. Dak kien hemm wieħed u kellu ħabiba u ftehmu li joqtlu lill-mara tiegħu. U ta' parsi Alla ħanintaqgħu għandna biċċa negozju u tafgħuha mill-irdum u qatluha. U weħlu għat-tagħliq dawn. Weħlu għat-tagħliq. U dan ta' parsi qallhom li ma jiflaħx. Dan. U ġabu ħdejja. Dan. L-akkużat. Da li kien ħajtuħ il-forka. U miegħu kien hemm pulizija kien jismu Edgar Bonello. U Edgar kellu tifel daqsi. U dat tifel kien jelab il-water polo mal-balluta Peter Bonella. Ħanejdlek minnu Peter Bonella. Kien is-sindku ta' San Ġiljan xi darba. Ma minix familjari ma' insomma. Xu għalli? Konna qegħdin sambat ngħidlek. Insomma, u jiena ġabuni għax imbagħad kif irrakkontali hu, kif għalli qabduk ta' fawk isek bima hekk, għalli f'daqqa waħda, għalli sirt iswed blu. U dan l-akkużat, allura it-tifel kif miet ja ħasra. Għalli u ġejt jien għax imbagħad mort għax għalli Peter, issa ngħidlek kif qalli, għax konna labu l-water polo b'kombinazzjoni, għax missier dejjem kien jgħidli hawn raġel mur sibu għax dak kieku int mejjed salvak għajmek mill-mewt. Għalli taf għax imbagħad Peter ħadni għandu meta qalli, ħanejdlek kif qalli. Dak jiena u Peter konna nintażlu ma' Malta. Water polo, konna rivali ta' xulxin. U jien ma kontx imur lecture, darba qaluli ejjax inkella ħaj jiskwalifak ma nafx kemm u mort. Xorta kien jażluni ta'. U waqt il-lecture Peter bidi għamil li kif tispiċċa l-lecture għandi xnejdlek. Msaw kif spiċċat. Għalli taf minnu missieri Fred. Għalli kieku mux missieri la viva Malta. Għalli kem qattajna malli l-xulxin. Għalli missieri li salvak ta'. Għatlu mal-ħudni għandu, għatlu x-missieri dejjem jgħidli biex jinfittxu. U ħadni għandu. U għat jirrakontali. Għalli nkonta għassa miegħu mal-priġunier kien pulizija, kellu 35, kien fl-aqwa tiegħu, kien b'saħħtu tal-ħaġeb. Għax kieku ma kien jagħmel xejn. Għalli ġew ta' fawk isek bimek, għalli u sirt iswed, għalli sidrek hekk, u dan allura dak it-tifel jaħsel kif miet hemm. Għalli u ġejt, u naralek li sienek istja ġewwa hekk. U dak blad ma jaqlawh tal-futbol ġieli waqgħu, blad ma tirtaqlaw dak, tal-futbol ġieli waqgħu. Ġifieri blad ma tirtaqlaw. Ikollu ma it-tabib kollu għadu ma tapposta. Immuk għalli u daħħal subajja, għalli u niġbet. Għalli fl-aħħar lajtulek, għalli u ġibtni aħdar li, għalli mlejtni aħdar. Għalli xorta ma paċ tieħu nifs, għalli u bdejt inti kien nifsu ma nafx għamel, tin nifsu. Għalli mbagħad in-nersis beżaw biex ma jekxifhomx u dan. Ta' 5 snin kieku metina. Kieku ma sarx deli. Mbagħad dawn it-tnejn. Ma fehmx il-punt li għalfejn ramewk isek bima, għalfejn kienu għadhom lura, u jien kont imqarab, kont nħabbathom. L-ilma ma kienx jiġini tajjeb kont narmihulhom. Kien hemm xi kien jgħidli qgħod kwiet inti u jien kont ngħidlu qgħod kwiet għax lilek naralek sar ma kien għax kien il-qalbu kont imqarab hu. Tafawni hekk. Kif qed jgħidli hu. Mela. Mbagħad dawn it-tnejn lila dawlula s-sentenza x'kienet pregnant. Ma qatluwiex. U lilu u dak kellu kull jom Ingliż u l-Ingliżi kellhom ħafna saħħa u bidlu ilu s-sentenza ma għalquhx. U darba kont l-isptar u kien hemm wieħed xieħ u ma nafx kif ġil kliem. U dan għallin li mħallef u rrakkontali l-istorja tagħhom dawk it-tnejn.
Wieħed mill-aħħar delitti li ġew kieku ma sarx dak id-delitt jien. Mbagħad sentejn wara jien kont imqareb. Issa ma nafx San Pawl il-Baħar. Ix-xatt fejn hemm il-menqa jagħmlu l-uzzijiet. Taf fejn kien joqgħod Purċullu Vir inti? Kien hemm sisek? Le. Dak kont noqgħod naqbes u kelli 7 snin mbagħad. Kont noqgħod naqbes u nitkaxkar u naqbad ma six jiġra. U ġiet siju qalli mur led-dar. U daħalant it-siju liħor kellu restorant u daħal u tħanaqbes l-aħħar waħda best. U wasalt għadda kif ma nistax nimxi, u nħaresek, kun ħares tisajja mikxufek, biex xaħam bladam kollu. ċarratta. U kelli siju jena. U tlajt Madonna nigran fek biex nitla dem, ħireġ dem. Li xaħam ta' sajja kollu rajta, għadha markata u ta' jinta. Immaġina. Markata. Ix-xaħam u l-għadam kollu rajtu hekk mikxufek. Sibċi biċċa ħadita, għacċatta ma. U t-siju għamil li xugamanek. U mandunajx mal-ewel ġviri? Xim tarxet. Ma xerrajt id-dabba t-dejjek, u biex titla s-siesu, man nġbet mal-ħaxix, u ran t-siju s-sietu għamil li xugaman sar aħmar. Mbagġi patri, kellu karozza zejra, ta' fawni ġal karozza. U ħaduni il-berġa ta' San Pawl. Kien hemm tabib, issa l-istorja ta' tabib kif spiċċa, qabes. Bella kien it-tfal tiegħu ħbib tiegħi, dentisti. U niftakar li daħluni ġewwa u dan mar biex jipparkja t-tabib, mar biex jipparkja. U jien niftakar bdew iżommuni hekk li jien nagħti u qed naraħ fl-ixkun istret jitfaħħu li ġasija kollu daħal. U dan it-tabib kif ġie u kif wasal fil-bib, bum, stabat martu xirrali saqajja miftuħa. U kien fetaħ St. Luke's. Il-ħattir St. Luke's, kif beda St. Luke's. U ħaduni St. Luke's. U tafawni, it-tielet solar, ħtejn tija tafawni ħtejn tija. U tant kelli dwejja jien astra. Meta kien jiġi ommi u missieri jaraw, kont naqbadhom, ma kontx ħallihom imorru. Kemm dom tem? Xi 3 ġimgħat. Kienu għamlu l-ġibs, l-ġibs saqajja. Għax wanka l-ewwel darba għamlu l-ġibs sawnek u għamlu li toqbaw ta' 5 snin u meta mort id-dar bdewituni l-fruttu dak u l-ħobza iż-żokra ħarġit l-barra u bdetni delużjoni fil-ewwel darba dik. Insomma, dit-tieni darba għamlu l-ġibs minn hawn saw imma. U l-ewwel darba minn dak sitt saqajja għamlu ili naqra ħażin u l-għadam iġġamja u l-uġeħ li rajt u l-werzat biex bdew jagħmlu li l-ewwel darba meta kont sammut. Insomma, issa ħankomplu t-tieni darba. U darba ġi missieru battu minn idejjek. U dan skappali u nistenniju. U noħroġ istra fit-tieqa jiena. Noħroġ fit-tieqa. U ntlaqt biss jekk. U jiġbidni wieħed. Kien kbir, kien lieli ta' stella, kien joqgħod u ġie biex jarani dan. U kif ġie, isibni nieżel u jaqbadni hekk u ġibidni. Xiex kont nieżel? Best. Tant display, kif nessessija, bil-wieqfa hekk ma' s-sodda ma' s-sida, mort fil-tlaqt. L-imsular kont qiegħed. Għandu kun it-tielet ġieli mmur nibda ngħid jiena f'dik kont jew dik bqgħet niftakara. Dan li kien idaħħal il-vapuri meta jidħlu. Ma tiftakarx kien għaddej minn moħħok għalfej għażilt li. Għad-disprat, tant kemm kelli dwejja konti fil-hemm strem. Brid teħles. Laqqas naf, għax qatlu jekk dak naqbel u Madonna. U kienu best. U jaqbadni hekk, bum, bidi għajjatni. Dan li kien. Kien spart niftakar kien konti. Kien idaħħal meta jiġu l-vapuri ma jkunx hemm wieħed idaħħalhom hu. Kien idaħħalhom hu. Konna ngħidulu leli ta' stella. Li ma ġiex in time, l-3 solari kont naqa. Di tema rikorrenti f'ħajtek li toqro kun daqshekk ripladba tal-mewt? Dan l-aħħar kelli naqrisu depression meta filli dawk in-nies jgħidu kull fejn immur jiena mbagħad daqqa waħda għamilt sentejn mid-dar magħluq waħdi u dak kelli naqra depression
u kelli dal-loġieħ u bdejt nitlob. Għalfej għamilt sentejn ma luqwa dak id-dar, ħabba l-Covid. Meta kien qawwi u mbagħad kelli dal-loġieħ ma stax norqod b'xejn u kont nibki kont nibda nitlob biex norqod u ma qomx. Ġifieri toqgħod tieħu xejn bi kbir. Issa li jiex biex ta' dil-ħajja daqshekk mimlija li jent ġenitur, nannu, li anka smajt xi siltiet minn tiegħek fej titkellem fuq nies li m'għadhomx magħna pereżempju li tikkontempla il-ħajja, il-mewt, rajt it-tfal jitwildu, rajt in-nepotijiet jitwildu biex tagħmel mill-ħajja, biex il-ħajja x'sinifikat għandha lik. Issa ħanajdlek. Kultant inħossni naqra mitluf. Imma mbagħad jiena m'hawnx min jinsa daqsi, u mbagħad ir-repertwar tiegħi jibelħek, jien nagħmel xi 1000 diska bl-amment imbagħad. Bl-amment nagħmelhom. Jiġri titlobni aktar x'ħan nagħmel lilek. Issemmilix il-moderni għax il-mużika moderna mhux mużika hija teknoloġija. Qabel kien ikollok dok, son kienet tkun ta' veru, għax m'għandek xejnek, tintefa'. Pereżempju l-ewwel darba li rekordjajt ħallini bil-mikrofon qudiemi, kitarra, u s-solo kont nagħmlu bil-bebbut, jagħmlu bil-maħalli, tifhem, allura trid tkun song veru. Il-performance trid tkun impeccabbli spiex. Għalhekk id-diski l-antiki jibqgħu jitkantaw u dak, għax kienu jkunu ta' veru. U kien il-melodija u l-kords tagħhom kienet tkun mużika veru. M'hemmx mużika tal-lum il-ġurnata li ġieli jkun hemm xi waħda jkun fija ma ftit. Kienet mużika veru. Illum iżjed ngħidula teknoloġija minn xejn tagħmel diska llum. Imma xorta hawn kantawturi vera tajbin. Għaw mużikanti, per eżempju, tajbin ħafna mużikanti, għaw Malta il-mużikanti l illum veru tajbin. L-unika ħaġa li d-dejjaqni li l-vokal ma jikdbuħx foniku u ma jiftejimx. Per eżempju, toqgħod tisma' mużika. Tifmu l-klim kollu ta' diski li kantaw tifhimhom bħalma tifhem li l-antiki. Ma segwejx mużika ma nafx. Għax l-ewwel net. Għax ħanejdlek waħda, għax jgħodu jgħidu l-lingwa Malti. Il-lingwa x'inhi. Jiena għandi l-mużika minn naħa ta' missieri, għax missieri mużikan. Mbagħad għandi l-poeżija minn naħa ommi. Jien jekk pereżempju tmur fil-letteratura u tara l-kotba hemm naħla dak tziju tiegħi. Jien poeżija kapaċi niktibha klassika. Imma mbagħad x'in niġi biex nirrakordja nibda nsib kliem. Li kollin tajru, għax ngħid mhux foniku, x'kien inkantaħ mhux ħajjifhimni. U llum anke festival joqgħdu jaraw il-kliem klassiku ma għandhomx idea xi jiġifieri foniku mhux. U barra minn hekk il-kantant irid ikollu d-diction jerġa'. Id-diction. Li qed idejjaqni li l-kant illum ma jiftihemx bħalma konna nfehmu aħna. Il-mużika tajba u mużikanti veru tajbin. Għandhom biex jaħdmu. Imma il-kant hemm bżonn li għax jekk inti f'song il-kant ma tfehmux, in-nies mhux jiftakruh. Jiena d-diski tiegħi tal-antiki sħabi b'eżempju Semi Bartol, il-Bejz u it-kanta tagħhom kulħadd ħajkanta miegħek għax konna nfehmuh. Għandna d-diction aħna il-bambin tagħna diction tajjeb ukoll. Kont tipprattika ma' diction ġifieri. Dik tkun minnek imma mbagħad tinduna inti, tinduna. Tista' tejjeba d-diction. Tejjeba, jien pereżempju l-Bejz kellu difett jitlaq l-aħħar nota kon noqgħod ngħajjed miegħu u tajjaġ mal-Irish tajjeb ma mbagħad kien għax impressi meta tkun żgħir 4 snin, jien 3 snin u nofs ikbar mill-Bejz, wow. Tagħmel differenza. U kien jisma' milli ngħidlu, jien kont nimpressjonaw lilhom, tifhem jisilu kont ngħidilhom bibja kien ikun it-tlieta l-huma. Ma kont irrispettat għax inti kont dak li kont sifirt barra minn Malta. Imma mbagħad il-bams ġralhom ħaġa. Isma' il-bams kif xogħol jew? Il-bams li ġara tant kienu tajbin, il-bams ma tantx ħadd tisma' bħalhom, kien dik l-armonija tajba. Kellna drums kellu fil tal-ħaġeb, ir-ritim il-bejżu kent kollha kienu tajbin. Allora kellem il-kant kien tajjeb ħafna armonizzat. Ġiela konna nieqfu nkantaw biss. Għax kien armonizzat, maħat lebda leħen. Ma li saqsejtek u għalfej sfaxxa l-proġett tal-Bams? Il-Bams li ġralhom saru kbar wisq. Meta konna l-Amerika għandu ngħid li sirna kbar wisq. U ma kienx hemm minn nimpikaw.
U rajt daqqa dan jiġġielet ma dan jiġġielet ma dan, istjaw bdew idejquni. Għaddan għat naħseb anka miegħi mela allura u dejjat. Ġviri, taħseb għax ma kienx hemm pika ma' benz oħrajn, il-pika dawra fuq dawk jafu, il-Malta Bams kienu kbar wisq. Il-Malta Bams, jekk immorru ġal għad ippakjawha bin-nies konna, l-istudent kulħadd jiġru. U naħseb bdejna naraw naqraw. Mhux jinta jiena qatt ma rajt bira kien. Kienu kbar ħafna għalmu. U dorna d-dinja u naħseb. U baddew. Naħseb. Tipo żdiedet l-arroganza bejnietkom. Isa rajta jien u d-dejjat. U fuq xiex kontu tiġġieldu huma? U dan jiġġielet ma dan, u dan u l-ieħor dejjem irrid nara kif ħan nagħmelhom ħbieb u dan, u mbagħad hekk isa qatt ma qatta taqdilhom l-ewwel darba qed ngħidha jiena. Isni d-dejjat, qatt l-ammur Malta qatt daqshekk. U ħassart. U sibtilhom ġob għax huma kienu professionals, għax mingħajr ma ridhomx il-Fenixja għax il-Fenixja kienet il-Mekka. Il-Fenixja. Mbagħad wara kien il-Pelis, u veru qed ngħid. Kien ikunu ppakjati, pereżempju. U sibtilhom ġob x'jiġifieri, sibtilhom. Irranġajtilhom ma għax tal-Fenixja ma ridhomx. U mboġi għalli għaw grupp għalli għajja miegħu inti għatlu ma dawk. U mhix ħajamlu dawk. Issa dawk x'ħajamlu jgħixu minn hekk biss. U mort irranġajtilhom il-Pelis kien tajjeb. Imma l-Fenixja tant kien popolari, ħanejli kif kienet tkun il-Fenixja. Kienet tkun tiġa mimlija, pakjata l-Fenixja. U l-kju kien ikun ta' erba. U jibda minn qabel id-dawrek. U jinx minn nidħol kulħadd tifriet u ndaħħalhom miegħi u hekk. Kienet, u bad daħħalthom il-Pelis jiena. Għax imbagħad waqas irridhom jiena jgħodu bla ma kienux jaħdmu. U jien kelli ġob jiena kont draftsman hu. Għart li tħallihom. Ġifieri ġejt waqgħet fuq il-ġob ta' qabel inti. Għamilna ħabta naqra miġbudin imma mbagħad arġajna peress li dejjem nilagħbu l-bejżu ma setax jgħaddi mingħajr nilagħbu l-karti u hekk. Joqgħod dejjem miegħu il-bejżu sa jien bqajt miegħu sa mat fin-nieħ ta' dak mort miegħu jiġifieri nitfnu. U miegħu dikinhar ġie wieħed meta kont ma nebxin kien jiġi mal-bejż wieħed minn dawk li ġri miegħu jiena hekk nitfnuh, alla xahar wara metu mort nitfen lilu. Jiġi li rabba lill-kummissarju li rreżenja issa ilu ftit. Kutajjer? Marvin Gerti. Ma rreżenja. Il-kummissarju tat-taxxet qed inti. Dak, għax dak konna ħbib ħafna jiena u dejjem jiġri miegħi. Isma', l-aqwa silta li qatt ktib l-imkienet. Ħara ħanajdlek, l-iżjed silta li għamlet xi ħaġa ma jista' jagħmilha ħadd. Hija viva Malta, bil-Malti tindaq mad-dinja kollha jista' xi ħadd jagħmilha. Imma għajr il-popolarità hija l-iktar silta li inti tħoss wriet li mxorta ta' kantawtur inti? Ħanajdlek, jien id-diski li fihom il-kapaċità u teknika u klassiki huma d-diski li ma jindaqqux. L-iżjed li jindaqqu huma dawk li jaqbduhom in-nies. Issa mbagħad pereżempju għax dak semmi li diska ma kellekx sortija eċċezzjonali, dik il-B-side tagħha ħallini, għax qabel konna noħorġu kienet tkun A-side u B-side. U jien meta kont qed nagħmel ħallini kont niktibha għalija nsogu żmien kien. Għalli xitta qatlu nikteb qatlu diska bir-rock and roll bil-Malta ma tistax, qatlu qed nħossha tajba. Qatlu mhux B-side ġejja għax B-side kont tagħmelha biex timla. U tfajta wara ma kellekx tor dik li tibda kif ix-xemx favorita ta' dak. Dik jiġġennu mill-ewwel għadha ħitsallum jiġifieri ta' xint kanta jekk tista' jekk tiġi hemmhekk tarun. Però diska li kważi kultant ngħid aħjar ma ktibtix u tajba jisimha għal dejjem. So. Dik għandi problema kbira bija jien. Għal dik kif nidħol fred għal dejjem Mbagħad dejjem jiġi xi ħadd fred tagħmilix għal dejjem għax ummi metela. U tħawwadni l-aħħar ġimgħa għaddiet kelli nagħmelha tnej qudiemi jibku għalax u ġieli noħlom. Istjansi rasa ta'
li ġew tal-buwieli u ġi xi ħadd għalli biex ma ndoqqix. Ġieli taqbadni trauma bija ngħid id-dinja ħjar. U taf kemm tajba ħareġ li l-kor tal-għaġeb fija. Tal-għaġeb, taw il-ħoss il-balas ħareġ eżatt. U di għal dejjem fuq nies li. Għaxin nikteb fuq affarijiet li ġraw, pereżempju għal dejjem jiena ktibta. Dik kont ktibta bl-Ingliż l-ewwel ta' parsi, imma mbagħad meta kelli 15 kelli ħabib. U kien qabes il-baħar u kien il-baħar fieraħ u qasam rasu hekk. U ħsibnilu li għaddielu wara xi 6 xhur miet. U dan kellu namrata. U konna qed nara. U ktibta għal dejjem. U ma kellekx tort, ħanejdlek fuq x'kien. Il-namrata kif daħlet fl-istorja ma? Kien miġnun wara waħdem u kienet dim isem u kont noqgħod nara hemmhekk u dak u ktibta għal dejjem. Mbagħad ftit wara fuq id-diska tiegħek issaqsnitni. Kelli ħabib jiena, kien jgħal water polo wkoll, u kellu tfajla kienet ħelu issja bjondija kienet u kienu kważi għarajjes. U ġildu dawn. U din, mardet bil-lukemja. U mietet. U kont nara Hildan, kont nkun u kien jiġi u tħares l-baħarek. ċassatek. U ktib din ma kellekx tort. Għalek ngħid edem ma titċaqlaqx dak. Qatt smajt int ma kellekx tort. Ma kellekx tort li għal dejjem smajt. La, ma inti qed bellaħni ta'. Dejjem isur soqgħod ma smajt. U ma kellekx tort ma smajtx. Trid nelenkalek numru ta' diski li inti. Intom radio tisem, ma tisemgħux. Li aħna radio ma nisimgħux, jiena. Intom tisemgħu il-Bay Radio? Le. X'tisemgħu? Il-Bay Radio dawk huma l-kanser tad-diski Maltin. Le, ma nisimgħux. Il-kanser tad-diski Maltin dawk. Eridhom id-diski Maltin. Għaw xi libel x'imkien jiġri għaw xi libel jiġri. Ma importanix dik ngħid, dak huma l-kanser tad-diski Maltin. Għalfejn tajtek. Għax ma jdoqx diski Maltin. Ma jdoqx diski Maltin. Ħanajlek. Taf nis bħal per eżempju il-Brodu. Tafhom Brodu, Brikkuni. Dak id-doqqu tagħhom issa, imma l-Bay Radio doqqhom. Le, għasibx doqqhom. Imma aħna dawk nisimgħu qed tifhimni. Maltin, meta tajt siltiet Maltin jinħobb il-hip-hop mal-lapis. Ma nitgħux tisimgħu il-krema. Jindaqqu d-diski Maltin li jindaqqu fuq il-bel u l-ġrata u ħaġa Hayden, per eżempju. Travelers jindaqqu ħafna. Issa per eżempju Travelers għandhom mużika tal-ġen. Ilu ftit ġew xi 3 darbit għandi għax ma nafx jridu jagħmlu miegħu tant kelli u firmajtilhom laqqas nafx il-Madonna firmajtilhom. Għandhom mużika tal-ġen. Però l-kant tagħhom ma tantx tifhmu hi. Ma tifhmux il-kant. Tippek 4 kelmiet għandhom kollha kemm huma għandhom mużika taf kemm huma saru pravi jistra l-mużikanti Maltin, veru saru pravi, imma mbagħad għandhom difett fil-kant. Ma jistawx jifmu li mhux tikteb fuq il-karta kemm hu sabiħ, tikteb foniku. U trid kollok diction. Imma pereżempju dal-aħħar intfajt nisma' l-album ta' Dune. Ma smajthom xi Dune. Ġieli smajt. X'ismu l-kantant? Justin li kien fuq Serata Ron ukoll. U smajtum il-bidu sal-axħar u emozjonani, ġviri kollox, fimt li nirrakkomanda ħafna. Ta' xi ħaġa, imma qed ngħidlek il-maġġoranza, u anka, issa ħanajdlek, din ngħidli u kunu mużika, taraħ inti live? Le, ġatlek ma. Araħ live, u għejdli jekk hawn xi ħadd minnkom jifhem kelma. Għajduli. Neħdu vot tal-kamra, min ra mużika? Liġit l-ewwel fimt bissi. Min ra mużika? Qed ngħid il-verità? Liġit l-ewwel ta' Kert. Ta' Kert mhux każin. Bellezza. Imma Kert żamma bejnietna diska jiġifieri melodija mhux oriġinali xejn. Bejnietna u l-hija tal-pop. Mhix oriġinali dik il-melodija, imma sabiħa u fonika. Dik bil-fors tirbaħ. Kert Kallejja. Dik bil-fors tirbaħ, għax il-klim tagħha l-uniku waħda li jiftijem il-klim. Il-melodija familjari. Però jena sepp hemm ħafna bands li ma jatlux
ħwejjeġ bħal daw, tipo. Jekk mhux ħajintafaw. Għax Jew pereżempju Walter Mikallef jien kien jogħġobna ħafna meta kont żgħir. Għandu diction tajjeb. U il-phrasing tajjeb ta' Walter. Għandu diction. Jekk inti song il-kliem ma jkunx jintaraf, mhux ħaddum ħajja ħafna. Le, jibsa segwi, lingwa. Jien pereżempju l-iżjed diski sempliċi. Ħan semmi l-Elvis, għaxin joqgħod jassoċjawni m-Elvis, issim minix Elvis, leħni mhux veru bħal tiegħu, li jien leħni differenti. Joqduli d-diski tiegħu joqduli, però mhux tiegħu l-leħen tiegħi, mhux imbilli joqgħdu jgħidu. All right? Ma toġbokx din li qabluk ma. Xejn, dik min joqgħod jgħid Elvis ta' Malta jkolli jabtit nibati jibelaw. Kompli. Jien jekk tisma' Viva Malta tisma' l-Elvis? Le. Ma forsi għax fil-baxx u forsi. Joqduli. Imma ġili għamilt xi żmien fejn kont muru tkantom pereżempju. Ejja nkantom, għax jiena. U forsi kont tagħmilhom qrib. Dak li kien jagħmel Elvis li jgħidu stidana. Meta kont żejru leħni kien ifaq iżjed il-baxx kont inġibu eżatt tiegħu. Eżatt, jiena ħanejdlek. Allura ma tihomx tortu li għedu li. Ma tal-nejk, għax jiena suċċess mhux ble. Jiena jitolbuni ta' kulħadd u ta' kulħadd nagħmel l-antiki u nibmetom u jien kieku iżjed kantant li nimita kieku meta konzert taf minnu l-inti ħadd tgħidli ma nafx minnu ta' Al Jolson qatt ma jbih. Kien jiżabaħ iswed, kellu leħen tal-ġenta. Aw, kien kbir. Dak kont leħni eżatt bħalu. Kien ikont hekk. Leħen faqqa jek. Insomma. Imma, per eżempju, joqduli. Allura, joqdu jitolbuni tiegħu. U meta nkanta fil-baxx. Xatt iswed kien jisbaħ wiċċu iswed. Kien jisbaħ wiċċu iswed. Istiju, jo, madonna, miskom ta' fuqa l-istorja tal-mużika. Al Jolson. Very racially charged. Veru, ta' X'silti tkellu, forsi naf is-silti. Al Jolson, ara, ħatta ħin sabaħ isweta. Oh, mami, ħawalla, ekkini, ħawalla, ħajdiru, mami, ekkini kanta. Ila, jena, silti ta' dik l-epoka aktar kienu joġbuni per eżempju xi Otis Redding. Il-podcast ta' John huwa proġett indipendenti u ħieles mill-influenzi tal-partit il-kbar u l-lobby groups li jorbitawhom. Bekk jista' jibqa' jiġi mtella biss jekk inti tgħin. Jett nappellalek biex iżżur il-ħolqa ta' fuq jew jekk qed issegwi lil mill-YouTube billi tidħol ġewwa patreon.com/John Mallija u tina daqqatit. Tinsiex, il-podcast ta' John huwa l-podcast tagħna bidik ħadwa. Għafa sabru. Per eżempju, id-diska li jdoqqu il-Liverpool, you never walk alone, dik tiegħu. Ok. Ma da jisu xi, da iktar jisu xi Motown late 70s ta' qed ngħidlek jiena dan tal-40s ta'. Eżatt. Neil Johnson, hemm wieħed li jinżabaħ iswed. Li jinżabaħ iswed. Hemm wieħed li kanta Swani, kellu swing ti. Ara, inti forsi qatt smajtu bil-film The Jet Singer? Fail. The Jet Singer istra. Ta' min kien, min għamlu. Dik fuq. Min kien l-attur u d-direttur? La. 1927. Kelli -62. Kent għadek laqas bieċa mikrobu zaħir. Mikrobu għat ma konta. Imma jekk intom intu music, imiskom itmorru naqra. Le, jena dik li epoka iktar segwejt nis bħal Marvin Gaye, The Pips. Ma tajbin imma mux għet nsemmi la klassi, intaf xie klassi din ta' tanis, jek tisma leħen, u per eżempju l-kantanti tal-40s taf xleħen kellum, Will Feely kellum. U bil-fors kienu jridu jkunu tajbin biex jamlu ħitax ma kienx jemnik. Id-nanna Patsy Cline kienet ħob. Patsy Cline mela. Kienu kantanti bellu. Ilu ftit, istja fuq l-internet ġab, id-daqqa titbella histra li ħna Madonna. X'kapaċità kellu.
ma kienx hemm xejn xejnu għax ma kellhomx teknoloġija kif ħajjejnu l-leħenta. Ent mill-ewwel qudiem mikrofonu daqshekk. Ġifieri. Allura bil-fors kienu tajbin id-diski kienu bil-fors tiftakarhom. Kienu tajbin. Per jien kont flokkom kont immur naqra nistudja naqra waħda fuq l-antika għax tkunu tafu l-bażiki tal-mużika x'inhi. Il-mużika li nagħmel għandha l-eruq tagħha fis-soul, fil-funk, fl-R&B l-antik, un bat forsi iktar antik minnek, ma nafx intix familjari ma' Thelonious Monk, li kien ħareġ dal-istil kellu dik apostrofi. Sa per eżempju Taiwan Brass għad smajt bijom? Le. Dawn diski kif id-doq xi ħaġa minnhom anke qatt ma smajta ħadd oġbok, X'isima? Taiwan Brass. Taiwan Brass, le. Le. Similari għal forsi Glenn Miller? L-emmek qed immorru. Glenn Miller smajt ġifieri. Glenn Miller mhux il-favorit tiegħi ma smajt bih. Per eżempju rock and roll jisu ħireġ rock and roll ħireġ. Mbagħad dak kien joġobni ħafna ma xkellu film ta' Doluri ta' Great Balls of Fire, Jerry Lee Lewis. Jerry Lee Lewis, dak Jerry Lewis. Jerry Lewis il-kummedjant. Great Balls of Fire, dak kollha nagħmelhom tajn. Il-Great Balls of Fire kien film tal-bajt. Yeah, what I say. U anka la bamba. Ma mawdux, jew kelli Ray Charles għad smajt bih Ray Charles, eżatt. Ray Charles huwa eżatt. Georgia hija s-silta favorita ta' ommi. Isma'. U tiegħi. Vera? Isma' ommi għandha ħadd iżżewweġ pitada ġejt kan taħħiela. Uwejja, bro. Pitada għandi show. Uwejja toħroġ ta' King Ostjan ġibila sti għal Freddy Portelli. Kwarta kollox. Għanda 67 talma ħad iż-żewġ. Għala bejba aktar minnek. Għax, il-bicċa xogħol taf x'inhi, li l-iżjed diska li nħobb jien, ma toqgħodlix lili. Li hija? Georgia. Ma toqgħodlok Georgia? Ma toqgħodlix. Dik ħobb ħafna ommi ħana mill-elenku ta' songs kollha li tħobb ommi forsi fl-aħħar nil-Landi għadha. Sitting on the Dock of the Bay. Wanka dik toġobni. Bomba milta. Pero laqqa sej li toqgħod nagħmelha xorta ta' imma mhux kuntent kif inkanta jien. Mhux il-dik tiegħi. Però nkanta jekk jitlu l-bujji jew nagħmel għal dik tiegħi. Imma jekk inti mdorri tisma' tagħha, tisma' tiegħu. X'in tisma' lili leħen differenti mhux ħan affettwak ħafna. Mbagħad iktar qudiem Creedence pereżempju. Creedence alright. Issa pereżempju Creedence nagħmel tagħhom jien, imma mbagħad pereżempju għandhom verżjoni ta' Heard It Through the Grapevine pereżempju. Tal-Aġeb. Dik ta' u lex kienet niltaqgħu. Imma pereżempju Madonna, rajn li żjed diski faċli ma niftakar l-isem tagħhom. Tal-Creedence? Per eżempju, Creedence kellhom dik. Fil-live shows Elvis jagħmel tagħhom. X'inhu? Per eżempju, Elvis fil-live shows tiegħu kien jagħmel tagħhom imma jagħmlu stil tagħhom. U kif jagħmluhom il-mużika stat Madonna kif il-mużika l-orkestra Elvis kif jagħmluha. Toġobni iżjed, per eżempju. Proud Mary, per eżempju. Kif jagħmel Elvis dawk il-kitar daħħalha. Għax pereżempju kif jagħmel il-versions, Elvis naħseb li nuku bniedem li l-covers tiegħu huma aqwa mill-oriġinali. Pereżempju The Wonder of You, pereżempju. The Wonder of You dik ta' Ray Peterson. Kellu diski sbeħ ħafna ta' Ray Peterson. Ma x'differenza kif jagħmelha u kif tifhem jew kellu diska għal Jolson. Kien jisima jitkellem fija. Madonna nagħmilha jien ukoll u toqgħod li eżatt jiġifieri. Qed ninsisima. Are You Lonesome Tonight? Are You Lonesome Tonight? Okay. Dik tal-Johnson. Dik tal-Johnson għamilha. Hija kollha nafu għalik. Imma mbagħad hemm isma' Elvis. Elvis fija li kollok bil-fort jekk tagħmelha jiġġennu n-nies. Jiġġennu. Kemm muħobbuha. Naħseb għax dejjem l-oriġinali ħadd ma jagħmel it-tieb minn l-oriġinali u biss għamilhom it-tieb. X'kellu speċjali Elvis?
Madonna, għallu xi ħaġa speċjali. Kien il-showman tal-bliħalla. Għandu swing number 1, swing li għandu fih. Meta tajt il-swing ġvidet tajt. Il-swing il-klim joħroġ dik kolħatta jammettija ta' ġifiri. Jaw anka per eżempju ikkimu l-country Madonna ma tilħaqx miegħu. Johnny Cash, jidirlek minn Johnny Cash. Johnny Cash imma sempliċi wis, jisu għana. Imma għandu l-leħen. Għax jek tisma l-mużika tiegħu jisa tal-għana ta' imma il-phrasing tajjeb ħafna, il-test tajjeb ħafna. Il-leħen, li memx dak il-teknik fil-backing. Per esempio, tisma Elvis dawk Madonna tisma dawk Madonna sinkronizzati għad-dinja. Ma per eżempju God's Gonna Cut You Down ta' Johnny Cash. Johnny Cash għandu diski ta' nista l-ħagġeb ta' li għamillu dak dak ta' daqna xismu. Pero ta' Johnny Cash tajbin ħafna u tista' tkantom. Elvis għandu diski diffiċli biex tkantom, kolħamt jammettija ta' dik ta' għandu diski diffiċli biex tkantom. U anka per eżempju il-rap tal-klima għandu per eżempju a hard-headed woman. Tkun Amerikan biex tkanta, kalma ġara. Għalfej, għax il-phrasing qassam maġġel wiz. Għandu teknika f'kollox. Għax dak it-talla ma' s-siwet, ta' dak kien iffissat fuq grupp. Kien jisimhom The Prisoners, kienu il-ħabs dawn. Sewa. Il-ħabs, kienu ħabs, The Prisoners. Imma tant kienu tajbin, kienu ħallhom joħorġu jdoqqu barra bil-pulizija magħhom. U dak kien iffissat fuqhom. U Elvis kien naqra makak ta' Elvis kien ma kienx xwiex ta'. U dak kien hemm kumpanija Sun Records. Sam Phillips. U kien itihom ċans. U s-suwed ħadd ma kien itihom ċans. U Elvis induna għal biex ta' ċans il-dawk. Għal nara kif nidħollu bil-mod il-mod. U dik li rrekordja diskalhom u dik mhux veru, dik skuża. Ma nafix din l-istorja. Għax mar u d-dobba $3 ma nansieħbu u r-rekordja song, jien għamilt version taħħa ġit tajba tal-ħagġib. Madonni, u għakadja ħan nisal semmas. Jien dik li għandi ta' inkun inkanta, nejdin tajba, u ndur il-dak biex jitfaxħili, u l-issa Madonna ma nkunx. Jahrablek. Mux tamel f'dak il-kas, tkanta l-ewel strofa, ek? Ġieli namelek, u jombat jendur għal-diskoħra dik, għax istjajsa għandi bidu ta' dimensja jien. Issa din istrina. That's when your heartaches begin, jisima din. U jitkellem fija, u għamela ta' nek tal-ħagġeb l-għol darba ta' tejtu l-għalla xidwejja. Mbatt raġa għamela ta' u dan mar biex ta' parsi serref $3 ma nansieħbu għem l-trat miegħu. Għax $3 sellef xi $2 u xi ħaġa u kellu xi ftit sensa xuf irkien. U daħal għatlu din għalfa għant il-rekord, Alla għal-ommi, laqqas bis-samata ommu dak. Għax kien samaħħa mar biex jismaħħa mar ansieħbu għax laqqas kellu fiex, għandu ħallija, issa saret teċkam un flus ta' din ta'. That's when your heartaches begin. Inta għandek email? Dażgur. Jekk fil-kas nibatilek, nibatlek telvislam, nibatlek l-għamiltin. Għamiltek ta' malajr. John@journmalia.mt. Issa nista' niktibulek. Ara, tiegħi fredportelli@gmail.com kemm tibatli u laqqas bussa magħha. Taġobni kif jingħatlu jibatli email u batla li taħtini email. Issa isma' din. U dawn hemm song jisimha mux singing in the rain, walking in the rain, dawk jafu bi, jentum ma tafu. Just to walking in the rain. Kien għamela. Sing along, tlana, komplejna. Just to walking in the rain, feeling soaked and wet. Dik, nej minnom dawn il-ħabsin. Dan kienu ħabsin gravi ta' ġifiri fuq tilu kienu ta' ġifiri u rape, ġifiri. Simon Biggs, u Edin fil-bitħa ma tafx għodu fil-bitħa jek, fil-bitħa, u bdiet tagħmel ix-xita, allura naqra għada, għallu here just walking in the rain. Għallu għandi idea ta' ma kienx jaf jikteb, għallu ħan iktibilek, għallu bil-pat għallu naqsmu għabent nejn. U għamluwa. U Elvis kien iffissa fuqhom, u anka meta qabatu dak kien lest li jirħi
ismu minn hemm u jiena qatt magħhom dak, ħanajdlek. U dawn għamluha. Kienet għamlet xi ħid żgħira, ma mbagħad qabada kantant jismu Johnny Ray. Kien ġie Malta Johnny Ray kien tajjeb tal-aġeb. Taf li Johnny Ray? U għamelu just tewa. Isma' biex nkunu ċari hawnhekk fil-kantuniera għandna patrun li huwa mhux l-età ta' Freddy, ma jisu segwaċi ħafna, inserta l-lum kien hawn Freddy ma kienx jaf, u speċjali tiegħu xew, u speċjali saru best friends u li qed jinjarawni. Ma komplu ma importax. U dan, din imbagħad kien din id-diska kien qabada Johnny Ray u għamela popolari. Kellu diski sbieħ, nagħmel ta' tiegħu ta' jiena ta' just walking. U għandu oħra, Yes Tonight Josephine għandu kor, jgħamilhom sempliċi bil-kiterra bis ta' imma għandu fil jibda jibki dan. Jibda jibku u kantant kam għandu fil. U kien ma tantx baqa' jisma' imma l-fil għandu għax dan l-antik li jekk toqgħod tismagħhom waħdek tgħid istja tal-lum ma jiswew xejn ta'. Ma nasibx li naqbel, Ngħidlek il-fil tal-kant, mhux ma il-mużika. hemm kantanti li. Hemm jien smajt it-tajbin u li oġbuni ma mbagħad jekk tisma' il-krema ta' dal qed ngħidlek tistja tispiċċa. Għalik tisbuq. Għax tal-għaj, għax bil-fors kont trid tkun tajjeb, għax ma kienx hemm teknoloġija, allura trid tkun super eċċezzjonali inti biex tagħmel. Ma kien żalaċeb u ħna kemm kienu sbieħ Madanna. U l-feeling l-istraħirġa. Tgħid imma dawn nħalaqhom dawn nies. Fre, mela, naħseb stja badna erba' biex ta' irkejjen interessanti jiena u inti. U xon qabel ma talaq l-isma li dak naħseb wara xi sieħa taqbiżlu da. L-isma jien jekk taqbad li fuq affarijiet li interessawni taf ara taqbad li titkellem fuq xi ħaġa qas inkun naf x'inti tgħid u qas inkellmek. Imma jekk taqbad li fuq il-mużika. Affarijiet li għandhom x'jaqsmu mal-mużika nibda paċ. L-imtemi li iktar idejqu lek għajnek. L-imtemi, l-imsuġġetti idejqu lek għajnek. Isma' il-berroġ bitek jew. Ħanejdlek, jien idejquni dalli kantaw jisom nisan jeqirdu. Le, saqsejtek mistoqsija. Mhumiex mejl. Alla bibbu ta' vera. Kompli. Jiena ħobb kant ta' bniedem mejl. Dal-moderni ħafna minnhom istra jisom qed jaqalgħ f'sormhom, skużi ta'. Ikantaw. Il-Beatles kienu jkantaw ma. Imma l-Beatles għandhom l-armonija. Il-Bee Gees. Il-Bee Gees. Imma l-anqas ma dan rrid biss stja jiena ħobb male voice. Jiġri inti dejquk l-irġiel meta jkantaw fil-għoli. Skont xogħli għax imbagħad jekk ikun hemm għoli u ħażhom head voice. Pereżempju jiġi sabiħu, pereżempju jekk tisma' dik xi ilu ftit ma ħarġux remix Elvis. Nagħmilha tajjena ta' remix kienet għamlet ħitta l-ewwel post. Ta' Elvis? Ma b'Elvis ikantaw bidlula. Ħadulu leħnu u għamela wieħed Ġermaniż. A little less conversation. Yes. Tisemaw ikanta għaddej ġifieri subu li. Mbagħad jagħmel lilek flori. Imma l-aħħar jibqa' ħed voice ma jgħidx ikanta. Imma per eżempju Michael Jackson? Michael Jackson joġobni l-mossi li kien jagħmel. Il-mossi li kien jagħmel kantant tajjeb ukoll, ħafna. Imma il-forte tiegħu mhux il-kantant. Ix-showmanship. Għandu mossi impeccabli, belħek, Dik hija l-forte tiegħu, Imma mbagħad kant mhux ħadħaltu mal-krema ta' jiġifieri, joqsa naqra. Fre, ħanaddu għal sezzjoni li tissejjaħ il-patruni jistaqsu. Miġuba lilkom minn 996-645 Derek Meats li għandhom l-aqwa burgers. Tħobbhom il-burgers? Fre. X'inhi? Il-burgers tħobbhom? Il-burgers? L-aqwa burgers fil-pajjiż. Insomma, nista' nibatlek ngħid-dar u ħadd biddel femtek. Okay. Kemm bikkik dak El Johnson, għasibda. Ħalajlek. Tafhom il-ta' Derek mill-belt inti? Naħseb għandi dija ta'. Tony?
Ta' Derek għandu. Jien tgħidlix ta' Derek, imma mbagħad narhom ngħid ara nafu, mbagħad xorta ngħidlu xorta trid tgħidli tax imbagħad meta ma narfux. Marufin, il-belt marufin. Jew noqgħod niffixxa biex jitfa' xi kelma biex ninduna minn fejn. Familja kbira mbiet. 9966425 biex id-Derek innew lilkom ix-xirja d-dar u id-Derek u bniedem dedikat u kommess ħafna lejn l-eċċellenza. Servik. Għal-daqstant, jek ikolkom xie mistoqsijiet meta tkun attordna u minn għandu dwar dieta, kif ħassajru ċertu affarijiet, għanna 5 ġenerazzjoniet fil-laħam, ġifiri ħatet għal mux żgur. 9966425. Mela, isma, għandi mistoqsija minn għand patruni, għu Christian Bonello, fil-kantun l-Mekka, għana ħsaqsijek jena. Insomma, la jgħetaw, men, hu l-mikrofon. Għajja, toċ t-dajja, hej. Le? Iva, le? T-dajja minni, taf kam jien orratta, Ġeneralment, meta t-tajt il-ġaħat kem jien orrajt. Imma ju ma jafel biex nitnejjegu. Le. Ma naħseb xidaq xej, mux kamra xej, mikrofon xej. Mela, Kristjan saqsik, fejn wasal il-kbir? Il-kbir wasal f'nofswej, għax għadu ġej. Isma, il-kbir għadu ġej, minn fejġit, minn fej lajna. Issa dik għanajdlek kif, ta' għax jien naqbadhom mill-ewel in-nies. U biex jien dejjem jiena crowd teaser ħanajdlek, crowd teaser naqbad ma li jkunu u ta' parsi ġiġi ta' parsi nibdan gerger, ngħidlu int ma ċabċabx ma jmissek tiskin, hekk nagħmellhom. Imma jindunaw tara. U jien naqbadhom mill-ewwel, ngħidhom ta' ġiet tieħdu pjaċir, ngħidulhom il-kbir għadu ġejx il-kbir, il-forta nħallija fl-aħħar jien għax tagħmel kif tagħlaq jgħod. Tifhem, u nagħmellhom il-kbir għadu ġej u baqgħet. Oret, ma nemmek ġifiri. Ġifiri jek għattiħdu għos bħalissa il-kbir għadu ġej. Kien fil-kuntest ta' set li t-għat id-do. Għadkom ma smajtu xejn, ma smajtu xejn biex jittistat, il-kbir għadu ġej. Mela, mill-kbir għadu ġej fuq dak il-nota, set it-tella forma ta' musical ġewwa dar il-Mediterran bejn 30 ta' Lulju l-15 ta' Wissu, il-biljet iġibuhom minn balzunetta.com. Inti ħatkun hemmhekk, tkun fis-sala? Jena fl-axħar naqra nkun iġi. Kam naqla? Inti tkun parteċ, ġiri inti kam naqlu biss. Ġiri nkun ġej minn xi xewwieħor mxarrapa qasra ma nilħax spara nitfaġlek. Kien hemm il-professur tiegħi qalli bit-toksedo, qatlu x'toksedo, qatlu dak ġlek, qatlu mxarrapa qasra kont jien. Għadek id-doq frekwentament fri? Per eżempju l-bira kont live mal-orkestra kont issa, għada għandi, illum xinu? Illum il-ħamis. Is-sibt għandi. It-tiġ Tommi? Bil-Kirkara, għax għomuk maħattini xejn. Insertat tħob diskali ma toqgħodlix. Dinġina qotna għannejk inkanta. Xejn ma nsibek. Inkanta, meta jisforzani xaħat nejdlu ħanamil l-għak imma ħija mux ma toqgħodlix ħanajdlek, imma nagħmelha. Ċertu diski ma nagħmelhom biex dak il-kulħadd tu. Isma' Freja, ħanalqu hawnhekk. Għandek speċjat ħafna affarijiet, ma nafx għandek xi stqarrija finali biex nagħlqu. Ma nafx hemm xi affarijiet li forsi ma riżolvejniex tul dal-podcast. Fuq kollox kellem. Iwa saqsuni xi ħaġa. Xi ħaġa waħda stija. Kemm ilna niddiskutu jiena. Tletzijat naħseb. Fuq tletzijat. Pero ma d-dajjaċ ta' Grazzi. Tafla ma d-dajjaċ. Is-sejna jien television is-saħta tiegħi nivvinta minn kollox biex ma mmux. Għalfejn taħseb li ma d-dajjaċ. Anzi, tista' tgħid li mhux ma d-dajjaċ iżda verament ħadd baż. Ħadd baż ħanajdlek għax għad ħafna affarijiet li ġieli ma qadtomx naħseb. Baqqas naftam. Ejja, ġieli ma qadtomx għax smajt kollox tiegħek jien. Daw għalla ħabdu bromance għawek. Jena ħanajdlek, ilu ftit l-Università ta' Cambridge. L-Università ta' Cambridge. Sekond, mela, ħajli ta' Cambridge, un-bat namlu id-daħla di. L-Università ta' Cambridge ġabert l-istoria kif tibviva Malta. Estrezat,
Kien hemm affarijiet insejthom x'aqrajta. Lew ma rridx naqraw, it-tifla qalt li qrajt li interessanti. Ġabu eżatt kif ktibta Viva Malta. Issa pereżempju. Fejn nistgħu nsibu għadi? Fuq l-internet issibu xi ħaġa. Viva Malta, National Unity, Loyalty and Julian Arabib zobbu għalaq lil-page. Mela, Viva Malta, National Unity, Loyalty and the Familiar in a Post-Independence Maltese Song. Illa wek għamlu, wow, literary academic tezi dik jew academic paper. Għed tivvinta Julian, proġett, tibqa' sejjer. Issa titħakx il ħanajdlek ta. Mela l-bira. Imma itfaħħa fil-ġisma fil- Sibwa fil-description. Xaħġab li l-ikbar mux il-laqat kienaw, meta Kevin bidi jikteb Viva Malta. Xaħġab, very intense, naħseb is-siba ta' is-siba. U il-biraħ, jew il-biraħ l-ula, għandu il-biraħ l-ula kellim mur biex juħuxi filmati u għattem u bdawit u kienet jitrenjaw il-bicċa. X'kien bidi jikteb Viva Malta u Kevin bida sejjer Viva Malta, Viva Malta. Jien mhux ekteb ta' jiena qabda da kulħadd jidej qed iktebha Sa fil-każ meta mmorru u naslu għal di xena u Matthew hemmhekk u jaqbad joffendih bil-familja tinqalanti. Dejjem hekk dejjem insejt għadhom insejt u nsejt. Dejjem kredu tal-la x'hekk kien jgħidu l-kredu għax ninsa dejjem ninsemmi. Kredu tal-la għalfejn kredu tal-la, kellna nagħlqu dal-podcast suppost ma jgħidilna. Kredu tal-la. Id-dramer kien jagħmel ġieli kien jgħidli kredu tal-Madonna int. Għax ninsa. Mbatt namel xie diskablament, u nitlef ċievet, t-nejdlek il-Mercedes, t-tiġa dartejn tliftiela ċavet, darba minn l-axħar waħda l-tlifta għamilta fuq is-saqf tal-karozza l-oħra u dan u mort bdin u minn jaffa waqqajta. U dik biex tordnati ma jagħmlu għax kbira, mal-kbar jissa xaraba. U ta' kolla jagħmlu, għalli ta' dik ma nagħmlux. Barra li tqum ħafna flus, id-dum tistennax meta ordnajta l-oħra dum ma nafx kemm biex tawjeli. Xi sentejn dum. Il-Madonna. Ninsa, mbagħad għandi repert ġieli ninsa xi klim taw nibda nivvinta. Ġieli u ngħidilhom, ta' ngħidilhom m'għandu ngħidewx. Nibda nitkellem bl-Amerikanus, ngħidewx il-Madonna fadal. Ġieli tolbuni tiskaqqas inkunċert nafix, ngħid is-sala tibda l-mużika niftakara, u nibda niftakara. U x'tibda tivvinta l-kliem dak il-ħin? U ġieli nsejt, u anke ftiegħi ġieli nsejt kliem, u nibda nivvinta. U nqabbel mill-ewwel. Xorta jieħdu baż. Jew nkella ta' parsi ninsa kliem, nagħmlu ta' parsi bdew ikantaw huma. Ġieli għamilta jena għol. U veru. Ġieli għamilta jena. Inkunna għax jekk ma naħsebx inkanta, ma ġieli naħseb u ngħid għal-ġieli, għamillhom hekk ta' parsi biex għax inkantaw miegħi. Jien darba ħanajdlek darba minnhom l-ewwel darba li għamilt jien nagħmel kolonoskopi. Sewwa. U nagħmel tal-istonku. Peress li mija ħidbija, kellna nagħmel u għamil ta' privat malajr. U meta daħlu li fl-istonku, għara meta mort tal-gvern, ma għamlu li imma meta mort privat, ħanquni. U kelli xow Sankrist, u dak għalija kien tiegħi. Għatlu mux, għallix ma tiġix. Għatlu laqas niflan nitkellem, għatlu għalli ma tal-ġennin. U mort, għattaf x'nagħmel, għat nibda naqra diski, li żjed diski sempliċi law fid-dinja, ħajkan. U għamil ċi sa'ten kolħat tikanta. Fl-axħar għattilom thank you li ħajħallas. Bro, ma nistawx nalqu aħjar minnek. Il-lejli tajjeb, narawkom id-dieħla. Grazzi Freddy. Il-kbir għadu ġej ġewwa dar il-Mediterran, balzonetta.com għal-biljetti bej il-15 ta' Lulju, le, 30 ta' Lulju, 15 ta' Wissu. Għadu għam il-lejli tajjeb, Fred. Il-lejli tajjeb u l-kulħat u il-kbir għadu! Mela, tlaqna?